Sinjuri, insellmilkom illum programm speċjali u bix-xieraq għal-funeral tal-Monsinjur Viktor Grek li ħallina nhar l-4 fl-età ta' 95 sena. Monsinjur Viktor Grek huwa ikona tal-umanità. Bniedem illi f'ħajtu kollha żera ħafna u ħafna mħabba. Illum ħanipprova illi nagħti toma tal-vjaġġ tal-ħajja tiegħu illi żera biss umanità imma wkoll iġġieled ħafna għal ġustizzja soċjali, iġġieled ħafna għal vulnerabbli bla biża'. Il-ħidma tiegħu għal dawk maħkuma mid-droga ma kinitx faċli, ma kinux jifhmuh. U fil-fatt ħanisimgħu biss biex intikom toma ta' min kien Monsinjur Viktor Grek meta jinkelli l-unur kbir illi nagħmel programm fuqu u staqsejtu dwar il-passat tiegħu. Ejja ngħaddu għall-ewwel klipp u mbagħad ngħaddi għall-mistiedna u anke kif jibda l-korteo. Llum dan huwa l-programm illi ħanipprova nsellmulu bl-aqwa mod. Ngħaddi għall-ewwel klipp. Jiena minn Bormla. Għamilt 10 snin ngħix Bormla, l-ewwel 10 snin ta' ħajti. Kelli tfurija sabiħa ħafna. Il-familja tiegħi kienet skola ta' mħabba. Kenna nqas flus fil-but dak iż-żmien u iktar ferħ fil-qalb. Tfurija meta niftakar fiha veru sabiħa. Jiena kont imur l-iskola ta' Della Sal, Bormla l-bidu, u mbagħad bdejt meta fetħu l-iskola ġdida fil-Kottoniera, bdejt hemmhekk. U kellhom influenza kbira fuqi, Della Sal Brothers. Infatti kien hemm żmien meta kont qed nitħajjar fiċ-xkuniti illi nsir wieħed minnhom għaliex kienu jimpressjonawni bil-kultura tagħhom u anke bil-mod tajjeb li kienu jilqawna. Għamilt l-ewwel tqarbina tiegħi magħhom ma' Della Sal Brothers. Jiena kull meta nisimgħu jitkellem kien isaħħarni. Kont nistaqsi lili nnifsi kemm għandix nitgħallem minn dan il-bniedem, kemm hu raġel kbir, kemm jaħfer u kemm jaf iħobb l-imħabba tiegħu kienet bla tarf. Illum se nkunu qegħdin insegwu l-aħħar tislima tiegħu, l-aħħar vjaġġ. Imma żgur il-legat tiegħu se jibqa'. Ġifieri il-ġisem ħallina imma żgur il-ħidma kbira tiegħu se tibqa' għaddejja fosthom bil-Caritas Malta illi kien waqqaf huwa stess. Il-vjaġġ se jibda minn San Blas għaliex kif tafu kien espost fil-kappella ta' San Blas għal pubbliku, iżda mbagħad minn San Blas wara se jibqa' sejjer quddiem il-Knisja ta' Libraċ fejn għal snin twal kien tant qaddes u kien ikollu knisja ppakkjata jien ġieli mort ippakjata daqs bajda kienet tkun. Għaliex in-nies ġejjin minn diversi lokalitajiet kienu jkunu għaċċana għall-messaġġ tiegħu. Allura kienu jmorru biex forsi min ikun għaddej minn xi uġieħ u kien ikollu wkoll ħafna nies illi jitolbuh il-pariri u fil-fatt dak iż-żmien il-kappellanta tal-Libraċ kien jgħidli kienu jkun fully booked għax kulħadd irid ikellmu biex joħroġ l-uġieħ tiegħu u b'dik il-kalma kien itik sens ta' paċi u jtik dak il-kuraġġ. Minn tal-Libraċ imbagħad il-korteo jibqa' sejjer lejn il-Konkatedral ta' San Ġwan fejn hemmhekk se jingħata l-aħħar tislima funeral organizzat, irid ngħid mill-Istat, b'qudiesa kkonċelebrata mill-Arċisqof Charles Scicluna. Miegħi fl-istudju onorata ngħid għandi żewġ persuni li huma wkoll kbar huma wkoll ħadmu u jemnu fil-ġustizzja soċjali, huma wkoll jaqalgħu fuq wiċċhom bħalma qala Monsinjur Viktor Grek, u huma wkoll għax ovvjament kif jgħidu hemm bniedem li jkollu affarijiet simili ħajaqbel ma' dak li jkollu l-istess valuri. U miegħi għandi lill-President Emeritu l-Eċċellenza Mary Louise Colejro Preka illi ħataqsam magħna illi ftit sigħat qabel ma ħallina nhar l-4 kienet ħdejh. U lil Peppi Azzopardi, Peppi kien ħabib kbir tiegħu
u ħadem ħafna programmi fostomad kbir ta' programmi ta' Xarabank, iżda wkoll biografija mill-isbaħ li jumejn ilu wkoll ħarġet fuq Television Malta biex inkomplu nagħtu teslima. Grazzi ħafna li ġejtu, jiena għalija għandkom ħafna l-istess valuri ta' Monsignor Victor Grech bil-mod tagħkom, taħdmu ħafna, it-tnej li intom tifmu minn xiex kien jgħaddi Monsignor Victor Grech għax intom taħdmu ħafna u taqalaw ukoll fuq wiċċkom għax tiddefendu bla biża' lil vulnerabbli, eċċellenza, inti għatli. Illi ftit tas-sigħat qabel ma ħallina, inti kont ħdieħ l-isptar u xi ħadd mill-Caritas qalli dik mhux darba marret ta' taraħ dik għamlet ħafna żjarat l-isptar biex tkun ħdieħ. Għajdli ftit ħanibda bl-aħħar mumenti x'kif kienu. Monsignor Victor Grech, ġifiri għalija jena minn ċkuniti ta' ġifiri Marija, minn ċkuniti kon zaħira ħafna. Ġifiri l-ispirazzjoni tiegħu għalija kien model f'ħajti, taf kif ġifiri l-impatt. L-impatt ta' minn jien illum ukoll kellu parti kbira minnu. Allura qatt ma stajt nkun il-bot, ġifiri għadni niftakar li f'Diċembru li għadda, lejli daħal id-dar tal-Kleru, kont imsifra għand it-tifla kif qrib il-miliet u qalli li se jidħol id-dar tal-Kleru, kien lejliet. Għatlu ma lissa ħankunu qrib, għatlu ħanġi iktar ta' narak, għax dejjem kont nissimmu naraħ id-dar. Anyway, u mort naraħ ma kif ġifiri għaw fil-bidu tas-sena mbagħad. U kien hekk, ġifiri, kont emozjonata ħafna jiena, ngħid il-verità, għax ma bsarx ta' ħansibu li diġà qisu hekk madur. Imbagħad kien rikoverat anke l-isptar u l-aħħar fażi tal-isptar lejliet ftit sigħat qabel ma miet. Mort insomma u passoltu kif jaran dejjem saqsini kif jien u x'qed nagħmel. Insomma, u għalli kif int għatlu Don Victor għatlu għandi rasi. Għatlu vera mimlija, għatlu għax fuq il-proġett li għandna ta' sawra insomma. Għatlu l-flus u jien għatlu għat nitħabad biex ikonna l-flus għall-infittxu nagħmluh dal-proġett ta' tfal u żgħażagħ b'diżabilità. U għalli ħajti jomlok, għalli ħajti jomlok, għal-mulej ġifir qed jgħid ħaj jipprovdili. Mbagħad għalli ejja nsiltek qreb tiegħu u beda jitlob fuqi jagħmel hekk insomma u jitlob fuqi. Ara x'unur Qas niflaħ ngħidhom ta' dawk. Għandek raġun. Għax vera ħassejt u sustennini għax ngħidilkom il-verità kelli vera attakk tal-ħażin tal-sinuses u peress li kont qed nisol fl-aħħar qisu jiem qabel il-ġimgħa li għaddiet ma kontx qed immur. Allura jisni għamilt waqfa mbagħad mort. U ħassejtu stennini. Imbagħad birik li l-kuruna li jiena nġor f'subajja. Ħajkolli jekk jogħġbok għax ħajibda l-korteo minn San Blas. Għandi ġurnalist hemmhekk il-Claire Preka ta' Rum, ħalli nibdew il-vjaġġ u mbagħad jidħol Peppi Azzoppardi. Claire Preka ta' Rum. Nsellem lek Marija, nsellem lilek, nsellem it-telespettaturi kollha ta' TVM u anki lill-mistiedna tiegħek dal-għodu. Hawnhekk kif qiegħda tara qegħdin fiċ-ċentru terapeutiku ta' San Blas, l-atmosfera hija daqsxejn differenti mis-soltu, tħares post tara residenti jitkellmu bejniethom, ġew anke xi familjari. So tista' timmaġina l-atmosfera mhijiex daqshekk waħda mill-isbaħ, però kulħadd bl-istess kelma, jiena waqaft nitkellem ma' xi ftit nies u kollha qegħdin jgħiduli l-istess ħaġa.
Iva, mhux ġurnata sabiħa, però ċerti li Don Viktor Grek se jibqa' magħna sal-aħħar bħalma kien mill-bidunet. U kif jaf kulħadd Don Viktor Grek anka mill-kummenti li smajt minn għand dawk in-nies li marru jżuruh l-isptar fl-aħħar momenti ta' ħajtu, baqa' verament sal-aħħar u ġvera Marija sal-aħħar momenti inħobbok. U naħseb se jibqa' infakkar ħafna għalhekk. Dan il-post huwa speċjali ħafna min jaf kemm kien hawn, min jaf kemm kien ta' spalla għal diversi residenti li qegħdin hawnhekk. Il-kadavru ovvjament għadu f'post il-kortej u se jitlaq minn hawn ftit minuti oħra. Ma nafx hekk għandek xejn Marija jew iktar tard għandi koordinatur tal-post hawnhekk. Forsi nistgħu noħdulu kumment. Iva. Tiġi dejja? Mela, introduċi li l-ek innifsek u... Diakono, il-koordinatur kliniku tal-servizzi kollha tal-adulti li jkollhom problemi ta' droga. Propju hawnhekk illum naħseb l-ewwel darba li nfetaħ għall-pubbliku dal-post is-soltu sagru ħadd ma jidħol, permessi biex tidħol isu ikun vera kwiet. Imma propju llum il-Monsinjur li din kienet il-ħolma tiegħu. Kieku naħseb ma kienx il-ħolma tiegħu jiena ma nkunx hawnhekk. Aħna għandna xjenza ta' kif naħdmu ma' nies li għandhom problema ta' droga, ma' l-Monsinjur dejjem għallimna li l-iktar ħaġa importanti li tħobb l-individwu, li tħobb il-persuna li qed quddiemek. U propju llum il-Monsinjur ħaj joħroġ fuq l-ispallel ta' residenti li għadhom fil-programm li qed jagħmlu din il-mixja li verament u misshom b'mod sħiħ. U l-Monsinjur għalina huwa l-persuna li jimla dal-post bl-imħabba u bit-tama. Ġifieri meta naqtaw qalbna fis-sitwazzjoni tal-pajjiż jew meta naraw li ħafna żgħażagħ jieħdu droga, aħna niftakru fil-kien tal-Monsinjur biex ma naqtawx qalbna, biex inkomplu nagħmlu dik il-biċċa tagħna u l-biċċa tagħna tagħmel differenza kbira. Grazzi ħafna, mela minn hawnhekk issa se nkun qiegħda nerġa' insellmilkom minn hawn ftit ieħor nerġgħu ninaqdu kif diġà għattilkom minn hawn ftit mumenti oħra il-kortej se jkun qiegħed joħroġ minn hawnhekk. Grazzi Claire, grazzi Claire. Dina nifhem li inti emozjonata wkoll għaliex bħala ġurnalista inti wkoll intervistajtu kemm il-darba u naf illi qed tħoss it-telfa tiegħu wkoll il-vuċi tiegħek tinstema' imma dan hu s-sabiħ illi inti qed hemmhekk ukoll se tagħmillu unur f'dan l-aħħar vjaġġ. Nerġa' nilqat miegħek minn hawn ftit ieħor, Peppi Azzopardi. Peppi inti tafu ħafna. X'ħassejt għalkemm taf li kien qiegħed ħażin l-isptar meta ħarġet l-aħbar? Min l-aħħar li rajtu kien ftit ġimgħat ilu minux ħafna u kont id-dar tiegħu għax kienu nagħmlu intervista u li hekk nibqa' niftakar hija li ftħat insomma l-ewwel nett kif qed tgħidu intom jgħidlek inħobbok. Rari tintama' xi ħadd. Taf kif l-ewwel ħaġa li jgħidlek inħobbok tiġi turi li huwa bniedem differenti ħafna. L-imħabba li għandu hekk jrid iġerrida, jrid jgħidha lil kulħadd. Imbagħad għalli u daħħalni fil-kċina u kien sajjar għalina. Sajjar ummu l-affarijiet ġifieri. Qed titkellmu 3 ġimgħat 4 ġimgħat ilu dan hemm. Kien baqa' sal-aħħar isajjar 4 ġimgħat ilu. Mela kienet isajjar qed ngħidlek. U ġi kienet ju mbagħad għax ngħidu dan jgħidiħu dan ma intom speċjalikom biex hekk dik il-ħaġa fimt ġifieri u raġel kbir u ċkejken fl-istess ħin, mhux vera. Ġifieri kelli deskrivih kellu qalbu żgħira għan-nies kif kien jara kien jikbi ħafna, letteralment jikbi. Imbagħad qalbu kbir għax tasal kulħadd. Fl-istess qalb għandu ċkejken u l-kobor. Iżda jien li xtaqt ukoll ngħid hija li hu kellu ħaġa li tispirani u nasibha kelli l-eċċellenza u lilek Marija wkoll. U kien jimxi mat-tagħlim ta' Ġesu Kristu fejn kien jgħid aħfer u aħfer qatt ma tib. Allura pereżempju kien ikun hemm xi ħadd qed jagħmel programm jgħaddi minn fażi dan ta' droga u mbagħad joħroġ u jerġa' jieħu pereżempju. Ħafna Madon għamel programm u kien jgħid le. Ejja nagħtuh ċans ieħor. U mbagħad jagħtih ċans ieħor. U ieħor u meta kont tkellmu jgħidlek m'hemm l-ebda limitu ta' chances.
Jekk inti tħobb bniedem, ma tħobbux għax jagħmel il-programm u ma jkunx jieħu droga. Inti tħobbu kif inhu. U għax tħobbu kif inhu, u għalmenu jħoss li hemm xi ħadd iħobbu kif inhu, mhux ħadd iridu jinbidel. U dik kienet impressjonanti, ġifieri iħobb la kundizzjoni. Mhux inħobbok jekk tgħaddi mill-eżami, jekk inti tkun tħobbni, jew ma sraqtnix, inħobbok. Dik kienet ħaġa impressjonanti. Peress naf li għandek ftit tal-ħin magħna, xtaqt nistaqsik ukoll dwar il-ġlieda tiegħu għal ġustizzja soċjali. Imma kien jiddefendi kif qed tgħid inti l-iktar uħud mill-iktar persuni illi ħadd ma jiddefendihom. U inti qabel bdejna dal-programm qatt li vera nixtieq ngħidha. Ekku, ġifieri aħna meta llum qed niċċelebraw il-ħajja tiegħu ma nistgħux ninsew ukoll. Kemm lielna kollha kemm aħna ikellimna il-kuxjenza tagħna. Ġifieri. Ir-raġel pereżempju kien jgħid ċar bla kontonieri. Min jieħu droga m'għandux ikun il-ħabs. Radikali din. Radikali meta tiftakar li fil-ħabs illum hemm. Il-maġġorità tan-nies li huma addicts radikali. Mhumiex qegħdin hemm suppost, mhux qegħdin jingħalqu ġo ċella, mhumiex qegħdin. U dan huwa il-Monsinjur li mhux illum ta' qala. Jiena niftakru fil-bidu ta' xaraban kien ġie qala. Ġifieri mhux qed jgħidha llum hekk għax dejjem kien jista' tuvi fer. Il-gvern biddel liġijiet biex ħafna nies ma jispiċċawx il-ħabs ngħidu kollox. Għax qabel anke li kont tispiċċaw il-ħabs. Imma llum hemm nies fil-ħabs li għamlu crime marbuta ma' droga. Illi pereżempju serqu biex jieħdu droga. Dawk in-nies għandhom bżonn għandhom Viktor kien jinsisti. Il-ħabs x'qed jgħinhom, ma tistax ikun tgħin bniedem, ma tistax tħobb bniedem u tuża dik id-dixxiplina u ma jmorrux flimkien. U dik kien jgħidha ġifieri. Kien jitkellem ukoll fuq il-faqar u bil-fatt meta intervistajtu int qal xi ħaġa. Qal konna ġo familja fejn ma kenniex flus. Ma qalbna kienet mimlija bl-imħabba. Dak kien il-messaġġ li kien jagħti l-ħin kollu. Kemm sirna naħsbu l-flus jagħmluna ferħana u għex dil ħaġa mhux qala għax hu dejjem kien jipprova jgħix dak li jippredka. U għex dil ħaġa u kien available sal-aħħar kien imorru n-nies ikellmuh. Anke issa ġifieri li kien mar ħażin f'saħħtu, kien lura f'saħħtu. Kien imorru n-nies xorta ikellmuh jaqħmu jinsisti anzi. Illi jarhom u mhux qed jismagħhom biss, imma jgħinhom. X'dana, li fetaħ djar kollha. Hemm daw in-nies impjegati. Qed naraw li hawn San Blas issa n-nies residenti kif ukoll bosta ħaddiema mal-Fondazzjoni Caritas. Qegħdin jistennew biex il-korteo jibda bil-ħruġ tat-tebut mill-kappella. Però jekk it-temp jippermetti u jidher li s'issa qed jippermetti, il-pjan kien illi il-karozza fej ħajinġar Monsignor Viktor Grek tistenna barra ix-xadba ta' San Blas biex it-tebut jinġar mir-residenti. Fil-fatt f'dan il-funeral it-tebut se jinġar biss mir-residenti ta' San Blas li hija ħaġa sabiħa ħafna u żgur il-Caritas u anki il-Gvern qegħdin jonoraw il-xewqa tiegħu. Illi anka bħala funeral u fuq qed naraw issa fil-fatt it-tebut ħireġ minn San Blas. Mument ta' emozzjoni kbira żgur għal min kien qiegħed hemmhekk anke aħna li qegħdin insegwu. Ir-residenti meta tkellmu magħna qalulna u żgur li nerfgħuh lil Monsignor Viktor Grek. Forsi jingħati lura biċċa żgħira minn kemm refgħu f'ħajtu għalina. Xi ġmiel ta' kliem. Jiġifieri dan il-messaġġi ta' mħabba li żera hemmhekk qed naraw il-familjari ta' Monsignor Viktor Grek wara it-tebut dawk huma ir-residenti illi se jkunu qegħdin jimxu bih sax-xadba
u għat jitfawlu għemmek biex xiraq il-fjuri. San Blas huwa l-post fej grazzi għalih tant residenti, tant persuni nataw iċ-ċans, għadu kif semma Peppi Azzopardi, ċans illi bl-imħabba u bil-kura ibidlu ħajjithom. San Blas huwa l-post fejn żgur jidwi tant ħidma tal-Monsinjur Viktor Grek illi tant għamel ġitu. Eċċellenza, x'emozzjonijiet jaqbduk, naf li t-emozzjona ruħek. Taraħ din l-aħħar tislima u għat iġorruħ ir-residenti. Issa fil-fatt taraħ jkun hemm bidla fil-ġar ta' residenti għax kien hemm dan il-ħsieb li kemm jista' jkun hemm dan iċ-ċans li tant residenti ikunu qegħdin iġorruh. Ftit kummenti minn għandek. Emozjonata. Malta tilfet verament ikona. Mux ħanajt xej ġdid għax kulħadd Dun Viktor Grek da sabiħ tiegħu li missil tant u tant nies. U missom bl-imħabba, missom bil-mod ta' kif tant ħappillajru, ġifiri imma wkoll Dun Viktor huwa dar raġel kuraġġjuż li mhux rid il-missjoni tiegħu. Għaliex qed jgħidu talba nisimgħuha. Qed ninnota illi hemm resident partikolari li qed iġorr it-tebut fuq naħa ta' wara kollu jmiss it-tebut u jibki. U dik it-talba tant sabiħa, veru sa n-emozzjona ruħi, vera sabiħa, talba. Dik hija il-motto li għandhom meta jislu fid-dar, San Blas kien jgħiduha kull filgħodu, u dak il-ġuvni li qed imiss it-tebut jismu Daniel Raġel insomma. Dak ukoll kellu problema enormi ta' droga u bidillu ħajtu l-lum ġifiri da huwa ġuvni li ta' rispett kbir u għalhekk jgħat jagħmel hekk huma t-tebut għax huma jgħidu kważi kollha ta' ġifieri jgħidu aħna għandna żewġ birthdays. Il-birthday meta twelidna u l-birthday meta bis-saħħa ta' Monsinjur Viktor Grek u tat-tim kollu tal-Caritas jien rġajt twelid mill-ġdid. Mek qed naraw issa tebut dieħel fil-karozza tal-fejn ħajinġar il-Monsinjur. Kien verament ħruġ emozjonanti qed qattar ftit ix-xita iżda żgur. Dan mhux ħajxekkel dak li kien ippjanat illum, li kien importanti ħafna għar-residenti wkoll u għall-Caritas Malta. Minn hawnhekk issa kif tingħalaq il-vettura l-bieba bil-mod jibda vjaġġ lejn il-parroċċa ta' Libraċċ fejn għal snin twal hemmhekk qaddes u serva tant nies. Nancy dik. Hemmhekk rajna persuna tbus it-tebut. Nancy hija kienet il-head tal-shelter tan-nisa missa xi qiegħda fuq Mara li wkoll ta' ħajjita. Allura illum hija ġurnata diffiċli ħafna għaliha. U hemmhekk il-Caritas Malta miġbura qed nara lid-direttur Anthony Gatt, qed nara lil Marika Kassar. Hemmhekk qed naraw ukoll il-Aron Zara li fisem l-istat qed imexxi biex il-programm jimxi kif skedat u minn hawnhekk issa bil-mod jimxu b'iskorta, qed taraw il-muturi tal-pulizija bl-iskorta tal-pulizija biex minn hemmhekk issa
bil-mod il-familjari se jinġabru fil-vetturi tagħhom kif ukoll il-membri tal-Fondazzjoni Caritas u minn hemmhekk imbagħad nerġgħu fil-fatt nagħmlu kollegament ma' ġurnalista oħra li għandi hemmhekk ir-Ruth Castillo tistenna biex tagħtina l-andament hemmhekk quddiem tal-ibraċċ imbagħad se jieqaf ftit u joħroġ il-kappillan Father Brian Ġalanze u hemmhekk inkunu nistgħu wkoll insegwu dak illi qiegħed jiġri. Interessanti ħafna illi forsi d-direttur jista' hawnhekk dan huwa ktejjeb illi se jkun qed jitqassam waqt il-quddiesa tal-Konkatedral ta' San Ġwan mill-isbaħ illi barra li hemm il-quddiesa l-iktar li laqtitni jiena poeżiji illi kitbu residenti stess. U vera hija veru fl-opinjoni tiegħi il-Caritas u anke l-Gvern qed jonorawh bl-aqwa mod. U rrid ngħid ukoll illi is-soltu meta jkun hemm funerali ta' dan il-livell ma tidħolx għal quddiesa fil-Konkatedral ta' San Ġwan mingħajr stedina, mingħajr biljett. Imma biex jonoraw lil Monsinjur illi kien mill-aktar umli u jħobb il-kulħadd m'hemmx biljetti, ħajkunu mistednin skont il-protokoll u ovvjament il-familjari u l-Fondazzjoni Caritas li biex xieraq u anka dinjetarji, il-President, il-Prim Ministru, l-Kap tal-Oppożizzjoni, il-membri tal-Parlament. Iżda mbagħad il-Konkatedral se jkun miftuħ. Ovvjament skont min jilħaq jidħol l-ewwel jidħol. Il-korteo telaq. Il-korteo issa naraw illi telaq minn San Blas. Hemmhekk qed naraw għatta vetturi li huma familjari u l-Fondazzjoni Caritas, il-membri tal-Fondazzjoni Caritas, id-direzzjoni qed jgħiduli li nistgħu mmorru tal-ibraċċ. Mela, ħammorru tal-ibraċċ fejn għandi lill-kollega Ruth Castillo minn quddiem il-parroċċa fejn qegħdin issa jistennew il-korteo jassal hemmhekk f'idejk Ruth. Kif inhu l-andament bħalissa? Insellimlek Marija u lit-telespettaturi. Insellimlek Marija, Iva, kif qed tajjeb inti ninsab quddiem il-parroċċa Marija Immakulata f'Tali Braċ, fejn hawnhekk Monsinjur Victor Grek għex ħafna snin flimkien ma' residenti kien jgħix moħħtu kif qalulna ftit mir-residenti li tqajna magħhom huma deħlin għall-quddiesa li għaddejja bħalissa hawnhekk fil-Knisja Parrokjali ta' Tali Braċ. Miegħi hawn il-kappillan ta' dina il-parroċċa Dun Brian Ġalanze illi għex anka l-esperjenza għex l-aħħar snin, l-aħħar xhur ma' Monsinjur Victor Grek hawnhekk f'dina il-parroċċa. X'inhu mal-memorji tiegħek Dun Brian ta' Monsinjur Victor Grek? Ħa nibda minn memorja anke l-ewwel ta' tfuliti illi d-dar ma kienx jonqos il-sibta filgħodu s-sibt kien nisimgħu il-kelma ta' kuraġġ ta' Monsinjur Victor Grek fuq Radio Malta. Allura dik għalina kienet istituzzjoni li kbirna magħha, li nisimgħu il-kelma tiegħu, allura hekk ukoll bil-grazzja li kelli li nisma' lil Monsinjur Victor Grek tidħol ġo fik dak l-ispirtu tiegħu, l-ispirtu li nafuh hawnhekk imbagħad ta' akkumpanjament, ta' empatija, l-empatija kbira illi kellu. Ukoll il-kelma talla, l-kelma tattiba l-ħfina tiegħu illi tkun mejxa fost il-poplu. Allura mbagħad għalija hawnhekk kienet grazzja kbira. Din is-sena b'mod partikolari għal 19 snin bħala saċerdot, kelli wkoll il-grazzja kbira li dakinhar li ċelebrajt 10 snin bħala saċerdot kien miegħi, kont ċelebrajna il-Qudies flimkien. Sal-aħħar kell tagħtu saħħtu kien jiġi hawnhekk fil-parroċċja tagħna jkun magħna u għalik li jkollok saċerdot ta' dik il-portata, ta' dik il-kalibru, ta' dik l-ispiritualità, ta' dik il-qdusija għalina dejjem bħala saċerdoti ta' ispirazzjoni. U ispirazzjoni wkoll kif dejjem kien tal-poplu li hawnhekk akkumpanja lill-poplu ta' din il-parroċċja fil-mumenti sbieħ, fil-mumenti diffiċli, kellu kelma ta' kuraġġ, kelma ta' faraġġ għal kulħadd, ħafna persuni li jiftakruh li wara li qaddes jgħaddi sigħat jisma' lin-nies il-qlub tagħhom.
Fil-fatt dana ħareġ anke ħafna mill-kliem li qalulna il-residenti hawnhekk il-parruċċani kemm kien jifraħ magħhom, kien iħoss in-niket tagħhom, kien jisma', kien bniedem anke tan-nies hawnhekk l-umiltà tiegħu tispikka f'dak fil-kliem ir-residenti stess hawnhekk ta' dina il-parroċċa. Però wkoll kontu memorja sabiħa l-ħafna mill-parruċċani eluq snin Monsignor Victor Grech li kienu jiċċelebrawh miegħu u għandek dan ir-ritratt li huwa qalbek tal-aħħar eluq snin kont qed tirrakkonta. 95 sena, eżatt meta ċelebra 95 sena, parruċċani għalu li hija tradizzjoni li fil-eluq sninu jingħaqdu miegħu parlu għandna dan ir-ritratt tant ażiż, tant personalitajiet illi ġew biex jiċċelebraw miegħu il-eluq sninu, 95 sena, illi għall-grazza tal-Alla kellna grazzja li niċċelebrawhom miegħu din il-ċelebrazzjoni sabiħa maqut man-nies li tant kien iħobb illi qedtilhom jisimgħu. Għandu 95 sena, jekk jista' jkun da xejda, imma hu insisti li ikun man-nies u li n-nies ikunu miegħu. U dan huwa ta' eżempju ta' xhieda tant sabiħa minn Monsignor Victor Grech. Kien wieħed fosthom ħafna jiftakru jożu il-messaġġi, l-pariri li tom Monsignor Victor Grech tul ħajtu. Hemm xi parir, messaġġ, kelma li qallek lilek personali li ħatibqa' toż u żomma miegħek ftul ħajtek. Ara żgur li filgħodu meta kien jiġi konċelebra magħna, kif inti kappillan, kollox sew, kif inti, ngħidu tajjeb ħafna. Żomm it-bissima kappillan. U dik kienet biżejjed biex timlilek il-qalb ta' saċerdot infawra mill-qalb ta' saċerdot sabiħ tiegħu. Bissima li anka u kellu kif qalulna anka l-parroċċani li tkellimt magħhom dalodu jien illi jożżu kienet dejjem tkun fuq fom Monsignor Victor Grech dik anka t-bissima tiegħu kienet tagħti kuraġġ lill-parroċċani. Se jiġri minn hawn ftit tal-ħin ieħor kappillan. Ieħor il-ħer ser jasar hawnhekk quddiem il-Knisja Parrokjali tagħna, ser ikun mument ta' talb, il-parroċċani ser ikunu hawnhekk, ser ikun nippreżentaw bukett ta' fjuri u fjuri sem il-parroċċani, ma l-iktar rigal li nistgħu nagħtuh hija talba imqanqla mill-qalb tagħna u għawiet jingħaqad żgur fih dan il-mulej. Il-fattu s-servajn anka banner li għamiltu mal-parroċ. Ejwa, ta' malajr grazzi li dawk li għaluna, għalix għedna xiera illi għall-inqas b'mod ġest ħelu u koll natu dan l-apprezzament u ringrazzjament mill-qalb il-Dun Victor. Marija, unek aħna nistaw nagħlqu dan għal-kollegament sakemm qegħdin nistennew hawnhekk dew jinġabru anke l-parruċċani biex jieħdu l-opportunità li jsermu għall-aħħar darba lil Monsignor Victor Grech f'dan il-vjaġġ tiegħu fuq din l-art kif issa minn hawn ftit tal-ħin ieħor jasal il-korteo funebri kif qalilna l-kappillan. Il-ħers tieqaf hawnhekk biex il-parruċċani residenti li tant kienu jħobbuh kienu jitkellmu miegħu, kienu jgħixu miegħu hawnhekk għal snin twal f'dina l-parroċċa jagħtuh l-aħħar tislima. Grazzi Ruth Castillo, jiena nerġa' ningħaqad miegħek malli tasal il-vettura ta' Monsignor Victor Grech hemmhekk. Nirringrazzjak ħafna, Eċċellenza. Inti barra li kellek mumenti tant sbieħ miegħu kont qiegħda tajtu, semmejt li wkoll illi kont tattendi għal qudies illi kien jagħti f'Talib Braċ. X'esperjenzi hekk? Esperjenza mill-isbaħ. Kont nattendi għal dil qudiesa partikolari tal-birthday. Imma l-aħħar waħda tal-95. Xorta għalla volja ġifieri ma kienx fuq saqa, ġifieri f'konna nafuh sa sena qabel. Imma xorta bil-paċenzja kollha n-nies iduru miegħu u insomma, ġifieri dil-qudiesa ma kienu kun fiha xejn speċjali imma l-ispeċjalità kienet tkun id-diskors tiegħu, ġifieri l-omelija li kien jagħmel. U jibda binħobkom u jalaq inħobkom, imma inkredibbli u jallek m'għandix xi video ta' xi waħda mill. Kif intellaw ritratt li vera sabiħ tiegħek mal-Monsinjur. Naħseb li f'xi waħda minn dawn hija f'xi waħda mill-birthdays tiegħu. Fil-fatt għandi anke ritratti is-saw tal-aħħar birthday. Anka da ritratt ħarsu fajnej xulxin. U vera ħares bimħabba u kien jidher li jħobb. Vera jaf iħobbok, ġifieri u inti tidher li vera qiegħda tkun ħossok li kont inħossni hekk is-sens il-feelings li kien iġib li f'sens ta' naf li qiegħda ma' raġel kbir taf kif ma' persuna li hija bigger than life, kif jgħidu l-Ingliżi. Allura kont inħoss dik is-sensazzjoni ta'
barra minn hekk l-ammirazzjoni kbira li kellu għandi u ħajibqa' jkolli għal kuraġġ li kellu, dan ma ċempinjax il-populizmu, dan kien l-iktar nies imwarba fis-soċjetà magħhom lilhom kien jagħti spalla. Jiġifieri di ta' droga, semmejna droga u ġew kien qed jitkellem dasa li ma kienx hu qatt ma kienet tiġi riabilitata, mhux li jiġu riabilitati persuni li jaqgħu vittma ta' droga, imma riabilitata anke f'imħuħ il-Maltin u l-Awċin l-idea li aħna min jieħu droga irridu nieħdu ħsiebu, irridu nħobbuh, ma nistgħux niskartawh. Il-faqar, fil-Caritas hija monument, imma Dun Viktor anke qabel il-Caritas kien dejjem pereżempju meta kien anka direttur tas-seminarju l-imħabba li kien jagħti lil dawk it-tfal u żgħażagħ min jaf kemm għaddew. Kien direttur ukoll tal-homes tal-elderly, tal-knisja tal-anzjani. Għadni niftakar kelli darba laqa vera interessanti miegħu fi żmien 98 fil-ħajja l-oħra tiegħi meta kont għadni fil-politika, kont qed niżviluppa l-policy soċjali qabel l-elezzjoni insomma, u kont tlabtu biex nintaqa' miegħu biex nieħu wkoll il-femijiet tiegħu li kellu jdejh fuq niftakar kien qalli konna ntqajna l-Kurja u kien qalli il-djar tal-Knisja qed jitilfu ħafna flus. U l-parir li għandna nagħlquhom. Imma mhux ħanalquhom u Alla jbierek għadhom sallum. Ħanaddi għal-klip, ħalli ħanorbot ma dak li qed tajt, ħanaddi għal-tieni klip tal-Monsignor Viktor Grek biex niftakru l-klim sabiħ li kien jgħaddi. Il-ħajja ma rridux inqisuha mill-lat ta' żmien li ngħixu, imma mill-ħajja li mpoġġu fiż-żmien. U jiena mpoġġi ħafna ħajja fiż-żmien. F'dan ħanaddi għalik, f'dan il-klip dak kien rebaħ il-premju tal-anzjanità attiva fi żmien meta Dr. George Vella kien president. U jolqotni l-klim tiegħu, però jgħid jolqotni Dr. George Vella, l-President Emeritu, li għalkemm kellu l-maskra kienet qisot jemozzjona ruħu wkoll. Iva, fil-fatt, il-President Emeritus Dr. George Vella, konna qegħdin ġo programm ta' ġbir għal Caritas u l-Monsenjur kien ġi fil-bidu u mbagħad mar id-dar jistrieħu kellu jerġa' jiġi iktar tard. U kien xi ftit indispost u allura daħalni bit-telefon mal-President u ġifieri tinduna u ġifieri kif kont qed ngħid. Il-kelma li jgħidlek huwa inħobbok, ġifieri hu jisu kien jgħix. Hekk fil-idea li nħobbu lil xulxin li il-kelma nħobbok mhijiex biss riserv dal-mara u r-raġel jew għal-raġel u raġel jew mara u mara biex jgħidu għal xulxin. Imma hija nħobbok għax aħna suppost tifhimni mhux faċli. L-iktar ħaġa li jistidin li issa nagħmel u mhijiex daqshekk faċli għalli taħfer. Fil-fatt kont se ngħaddi għaliha. Għaliex. Għax diffiċli ħafna. Tgħidha. U nħossni vera. Ekku. Tikka ħdieħ. Għax hu vera jagħmilha. Jagħmilha ġifieri jkun hemm min anke minn dawn in-nies li kienu jieħdu droga li jispiċċaw b'xi mod iweġġaw ukoll vera. Speċjalment meta tkun qed tieħu droga. Minħabba l-vizzju. Minħabba l-vizzju ġifieri. Ġifieri bla kundizzjoni kien jaħfer hekk kellu ma nafx kienet imma ġifieri jien ngħidlek il-qdusija. Għax biex taħfer u taħfer fil-pront u taħfer qisu kif qed ngħidlek hu kien dejjem jgħid darba fis-speech minnhom kien qal residenti għallhom jiena kont inħobbkom qabel ma twelidtu. Għax il-ġimien. Għaliex propju vera hu ipprepara dal-affett kollha biex meta jitwildu ma li nsew xedda meta kien beda. U beda jiġġieled kontra droga fi żmien meta ma kienx tissemma daqshekk dan kienu għeddew li joqtluh. Il-laħwa. Skur kellu teddida li joqtluh u il-kummissarju dak iż-żmien batlu l-assa li hu ma rridx imma għax kienet teddida ta' vera ġifieri.
U xgull li rridu joqtluh. Għaliex il-pushers, in-nies li minn dejjem għamlu l-flus biktar motoxxen, tifhem. Kellu jaraw trettu, madhom fi ġejda. Se joqgħod jgħid in-nies biex ma jagħtux id-droga, biex nieħdu ħsieb it-tfal u żgħażagħ. Illum kien inkwetat ħafna, illum ġivent nitkellem anke lejn l-aħħar ta' ħajtu. Kienet jara pajjiż li huwa mifnieh bid-droga. Diġa ħaġa li ma nirrealizzawiex, sfortunatament, u minn ġad ngħidha biex nallarma, imma verament maħniex konxi kemm id-droga nxterdet ma' kull imkien. Illum kulħadd jgħidlek ġifieri, tmur fejn tmur, hekk tmur ma' modija partita, hekk tmur tieġ, hekk tmur ġo festa, hekk tmur ġo skola. Jiena intervistajt fi fajla. Għattilak kemm kellek żmien meta bdejtu droga? Għatli 30. 30. Għatli però ta' 14 ta' bdejt nittaqqar. U din kienet hemm ġifieri ħarġet mill-problema propju bis-saħħa tal-Monsinjur. Isma' li tieqaf mid-droga hija ħaġa kbira ħafna. Diffiċli. Miraklu enormi. Diffiċli. U ħafna nies jgħidu grazzi tal-li tajtni lura tara fil-Facebook. Ħafna dan grazzi tal-li tajtni lura ħajti. F'dan il-ktejjeb għaw ukoll kummenti minant residenti u ex-klijenti. U veru emozjonanti ta' għaw ex-il-zammit li għal illum il-mulej li għandu l-Dun Viktor u min jaf ċelebrazzjoni kbira qed jagħmillu dak kollu li jagħmel ma' persuni bħalna. Beni Antonelli kiteb il-momenti kelli x-xort inqatta ma' ġemp il-Monsinjur ma ninsihom qatt u se jibqgħu dejjem f'qalbi u grat għal dejjem. Kit Karwana, jien għamilt 3 xhur u 7 ġimgħat lajtiju, kont kważi mejjed, bis-saħħa tiegħu naf li għadni ħaj għax kieku ili mejjed. Daniel Mallija, kompli xerret li mħabba dejjem hekk kien jgħidli, it-tieni mis-sir tiegħi. Jurgen Mallija l-aħħar li kellimtu għetlu li hija sejla 4 snin mejjed f'Marzu, għalli dal-waqt immur ta' u se nkun nista' nsellilek għal-ħuk din veru baqgħet miegħi. Andreas Buħaġar ta' qalbek qatt, jien inħobbok ħafna, dal-klim tiegħu ma ninsih. Għas tista' ma tibkix meta għax taf li huma veri daw. U kien jaf li sejmur. U kien jaf li sejjer. Lilek għallek? Kien jaf li sejmur. Dal-aħħar speċjalment. Ġifieri kien jaf li qed jersaq il-mument tiegħu rib biex jiltaqa' mal-ħallieq. Imma mbagħad fl-istess waqt tinnota ma kellux biża'. Ġifieri mhix xi ħaġa li kien qed jirrifletti li minkejja li kien jaf. Ma kellux biża' dik il-kalma tiegħu li ma nafx inti għandu kun għatta ġew. Is-sens ta' qdusija kienet jien konna ranka mhux biss fajnejh imma anke f'dak il-mod kalm li u dik il-vuċi serena li twassallek messaġġ li ħanajtek jidħol dritt f'qalbek, taf kif? Fil-fatt jiena rajtu wkoll fil-birthday tiegħu għax kont hemmhekk fil-parti jagħmlu l-Caritas. U fost in-nies li beda kulħadd janqu u beda jikbi ħafna. Kien hemm Anthony illi llum huwa direttur tal-Caritas qiegħed minn floku. U dak il-ħin lill-Anthony għandna anke filmat tiegħu jaqbdu hekk u jgħidu speċi fidejk. Ħasra. U beddel Kien jaf mill-waqt ma' ġifieri moħħu. l-aħħar birthday. Iva, donnu kien jaf u ktar minn hekk kif qed tgħid. L-eċċellenza kien seren. Illi għandu l-Anthony li se jkompli il-ġvirenti u raġel u bnidem ġifieri mimli mħabba wkoll u rispettu u mpen u l-Monsinjur kien qed jgħid fik qed nerħi u nafda dak li għamilt. Qed naraw ftit filmati issa minn tal-Ibraċ fejn qegħdin nistennew il-vettura li qed iġġor il-Monsinjur Viktor Grek u għadd ta' persuni fosthom parroċċjani iżda nemmen li mhux biss
għaliex kienu jiġu minn kull lokalità hemmhekk jisimgħu l-qudies tiegħu, aċċana l-messaġġi tiegħu. Minkejja l-temp huwa msaħħab u bi ftit irxiex ovvjament, imma da mhux ħajaqta' qalb lil min iħobb il-Monsinjur hemmhekk issa hemm din il-komunità tal-Ibraċċ u qegħdin hemm biex jagħtuh l-aħħar tislima u jirringrazzjawh għal tant ġid li żeraw wkoll f'din il-komunità. Min jaf kemm minnhom marru jitolbuh parir jew ikunu mtaqla u jmorru jiftħu qalbhom. Bil-fjuri hemmhekk qed narawhom u li qegħdin hemmhekk biex ċertament ituh it-tislima li tixraqlu hemmhekk hemm il-kappillan Father Brian Ġalanze biex imbagħad aħna permezz dawn il-filmati provduti mill-kru tagħna nkunu nistgħu insegwu kull pass f'dan l-aħħar vjaġġ ta' Monsinjur Viktor Grech. Eċċellenza, temmen illi jiena nemmen illi Monsinjur Viktor Grech huwa qaddis, temmen illi għad ikollna l-aħbar li beda proċess ta' beatifikazzjoni fit-triq għall-Qudusija. Ħan ix-xerja x'qed nitlob dal-jiem kemm ilu li ħallina. Qed nitlob biex il-mulej fit-texxatina das-sinjal ħalli jibda dal-proċess. Ħanħallu Peppe Azzopardi nirringrazzjak naf li għandek impenji oħra marbuta ma' dan il-funeral, nirringrazzjak li kont magħna se nkompli mal-eċċellenza wara dan għandi aktar mistieda, grazzi li tajtna mill-ħin tiegħek. Tista' jekk trid tħalli l-istudju biex tkompli bl-impenji għaliex waħda mill-diffikultajiet illi kelli f'dan il-programm ovvjament illi bħal eċċellenza issa trid taħrab biex tilħaq tkun fil-ħin għal funeral fil-Konkatedral ta' San Ġwan u ħadd mill-Karitas ħadd minn kien ħabib tiegħu ma seta' jiġi llum. Imma napprezza illi fil-ftit ħin setgħu jaqsmu dan il-ħin magħna biex inkunu nistgħu ovvjament nagħtu l-aħħar tislima kif tixraq lil Monsinjur Viktor Grech. Dan huwa programm li qegħdin insegwu l-aħħar vjaġġ tiegħu. Eċċellenza, il-proċess tiegħu il-legat, anzi mhux il-proċess, il-legat tiegħu. U ħalla kollox. Ġifieri m'hemmx inkwiet illi da il-Karitas ħadd tisfaxxax illum, il-Karitas hija Ekku. Ġifieri naħseb u għalhekk kien fil-paċi wkoll. X'taħseb inti? Jiena nemmen li s-serenità tiegħu apparti li hu ħadda l-Alla f'ħajtu f'ħafna, allura anka tinduna l-paċi spiritwali tiegħu ġejja mill-fond, fimt mill-qalb, imma wkoll nemmen bisħieħ li hu kellu s-sodisfazzjon li jara din l-organizzazzjoni li beda hu illum kibret f'organizzazzjoni b'saħħitha u meta ngħid b'saħħitha għall-ammonti ta' servizzi li tagħti. Imma wkoll għan-nies iddedikati għax organizzazzjoni n-nies jagħmluha. Ġifieri konvinta li Dun Viktor kellu dis-sens dil-paċi u serenità li hu l-legat tiegħu qed iħallih f'idejn nies li jabbraċċaw, jaħqu jħadnu u jgħixu il-valuri tal-imħabba lejn ajrhom. Il-valuri għax l-aħħar mill-aħħar Dun Viktor min kien? Jiena lija l-ikona ta' xi tfisser il-Knisja ta' Kristu. Jiġifieri inti semmejt il-ġustizzja soċjali. U hekk hu għaliex x'inhi l-ġustizzja soċjali? Li inti tagħti l-ispalla lil dawk li għandhom bżonna u mhux iddawwar wiċċek in-naħa l-oħra. U dan mhux allura t-tagħlim ta' Kristu. U għalija Dun Viktor għexu dan, mhux sempliċiment kien jipritkah, imma kien verament jissimbolizza b'kull mod dak li Kristu ikkomunika ngħidu hekk b'ħajtu u naturalment fit-tagħlim soċjali tal-Knisja. Kieku jkolli ngħidlek, jiena naf kemm temozzjona ruħek u bir-raġun kollox inti ħabbejtu ħafna. Meta tkun hemmhekk
Jien naħseb li inti dak il-ħin tkun bħala l-eċċellenza l-President Emeritu jew il-persuna illi inti tant ħabbejt l-umilta u tant ħabbejt persuni għax inti rib ħafna nisek niftakrek ukoll meta miet Dunanċ Strejkel. Kemm ħabbejtu. Dunanċ u Dun Viktor kienu buddies, ġifiri flimkien kienu bdew il-karita, għaswat nugost li semmejtu. Interessanti, kont nafu dan id-dettal. Nafu kol u għadu ħaj u mimli bl-omor u muli jalla jkompli tiħomor il-Dionisju Mintoff li naf kem tħobbu ġifri inti bħala persuna. Meta l-lum tkun emmek tagħti l-aħħar tislima, kemm bħala President Emeritu li tiġi mistiedna u tmur taqdi d-doveri tiegħek. Imma inti ma tagħmilix bħala President Emeritu, tagħmilhax veru b'mod sħiħ b'qalbek kollha tħobbhom il dawn in-nies. Marija, jiena inti tafni li jien ma tantx iħobb it-titli. Jiġifieri ma mmur imkien għabbit-titlu, jiġifieri immur għaliex inħoss li bħala ċittadina Maltija u li kelli din il-grazzja li naf il-Dun Viktor daqshekk mill-qrib, li nafu li l-ewwel darba li ltqajt miegħu in persona kienet meta kelli 13-il sena. Dak iż-żmien kont l-Azzjoni Kattolika ħall-qormi tal-bniet u konna bdejna l-Azzjoni Kattolika tal-bniet u l-Azzjoni Kattolika tas-Subien kif konna nsibuhom minn hawn insellem l-Emanuel Zammit li hu kien inkarigat. Konna ftemna li nippruvaw namlu, konna bdejna naraw qisu speċi ta' żgħażagħ qed ifittxu jagħmlu affarijiet oħra. U konna għedna s-sena għamlu biex nqajmu ktar taf kif entużjażmu. U ddeċidejna nagħmlu din l-attività u nistiednu l-Dun Viktor, għax Dun Viktor jien niftakru nhar ta' sibt fuq ir-Rediffusion. Dak iż-żmien ħafna żgħażagħ u anke ċertu nista' ċerta ta' żgur li ma jiftakrux ir-Rediffusion. Dal-cable radio speċi li kellna dak iż-żmien. Fil-fatt issa se jkolli anka clips u anka persuni. Fil-fatt nitlob ir-reġija ġaħ program live u nkollu għaddej u program ħaj nixtieq illi l-mistednin li għandi hekk ukoll li huma mistednin interessanti biex jiddaħlu fl-istudio dal-programm ma nistax nieqaf biex nagħmel dan għax il-programm irid jibqa' għaddej u se nkompli magħhom ukoll u se nsemmu. Ġakin, jiena ħanajdlek bħala tifla, niftakar, meta kont żgħira ħafna, kull nhar ta' sibt ommi Alla jaħfrilha kienet titfgħu fuq Xandir Malta, Radio Malta biex nisimgħu il-programm ta' Dun Viktor. U jiena nirringrazzja l-ommi għaliex kienet tiżra fija daw il-messaġġi diġà ta' mħabba u ta' modrija u kienu jibbatulu ovvjament it-tri jaqrom, it-tri ta' uġieħ kbir u mbagħad jagħti il-parir tiegħu. U għaddab il-balsmu fuq l-lup imtaqla. U dik kien l-ewwel darba ġifier li jiena ġejt wiċċ miegħu. Għamilna kuntatt miegħu u għednilu nixtiequ nagħmlu din it-tip ta' attività u għednilu nixtiequ nażlu kanzunetta popolari dak iż-żmien. U inti tagħmel messaġġ fuq ġifieri meaningful da. U niftakar din ma ninsija qatt jekk tgħidli x'kanzunetti jeżistu llum laqas ngħidlek Marija. Imma din il-kanzunetta ma ninsija qatt. Bridge over Troubled Waters. U ġie għamilna ġifieri bdejna mmexxu l-kelma li ġej Dun Viktor u konna minja fis-sala ta' dak li konna ngħidulu l-azzjoni tas-Subien, ma kienx hemm fejn toqgħod labra, ippakkja ruħu qatt ma rajna qasek żgħażagħ minħal qormi jiġu, imma l-iktar naħseb impressjonanti kif qisu kulħadd sar statwax, ħadd ma ċċaqlaq, ħadd ma tniffes u kull kelma li qal kull ħadsa magħha inkredibbli dik kienet l-ewwel darba u kull meta nintaqgħu u niftakru fiha dejjem insemmuha jien Dun Viktor. Din l-okkażjoni qed ngħidlek l-ewwel darba għalija jiena ġie l-ikbar personalità tad-dinja ġifieri. Dun Viktor kien diġà isem mhux household name, qisu il-persuna tal-faraġġ minħabba x-xandiriet li kien jagħmel.
fuq Eċċellenza, jina nixtieq nirringrazzjak għax marriċ l-intelliflek mill-ħin. U naf kemm importanti li tkun fil-ħin, nanzi nirringrazzjak li xorta ġejt għaliex kienu nur kbir għalija għax naf kemm kien importanti li jkolli lilek hawnhekk fl-istudio u koll il-Peppi kemm ħabbejtu tul ħajtek kollha u nirringrazzjak li iddedikajt dan il-ħin għalih ukoll. U nirringrazzjak ħafna u issa ħanaddi għal ma' Ruth Castillo fejn hemmhekk qed nistennew il-vettura ta' Monsignor Victor Grek. Grazzi ħafna Eċċellenza li kont magħna. Grazzi immens. Għandna hemmhekk ir-Ruth Castillo illi qiegħda hemmhekk ippreparata għal kollegament hemmhekk biex issa hemmhekk inġabru minkejja li qed traxxax hemmhekk hemm niżlin hemmhekk huwa qegħdin nistennew il-ħers u hemmhekk qed naraw. Ħanħalli il-filmat għaddej. Hawnhekk f'Tali Braċ ċabċib hawnhekk f'Tali Braċ kif waslet il-ħers hawnhekk quddiem il-Knisja mingħad kbir ta' parruċċani li tant kienu jħobbuh emozjonati hawnhekk, deskrivewh bħala kien qaddis jgħix fostna. Il-ċabċipa hawnhekk tal-parruċċani tar-residenti lill-Monsignur Victor Grek li għex fosthom għal snin twal. Iddeskrivewh bħala qaddis li kien jgħix fosthom u jħossuhom fortunati ħafna illi kien hawnhekk fosthom għal snin twal fejn Tom Pariri għexu miegħu. L-emozzjoni viżibbli ħafna fuq wiċċ hawnhekk il-parruċċani li tant kienu jħobbu lil Monsignur Victor Grek. Nsegwu hawnhekk. Għallulna f'kelmtejn aktar kmieni li ħossuhom fortunati ħafna kien bniedem tan-nies kien wieħed fosthom. Iċ-ċabċib hawnhekk tal-parruċċani tar-residenti għal Monsignur Victor Grek. L-aħħar tislima il-Monsignur hawnhekk. Xhieda tal-imħabba u r-rispett li kellhom leh. Inħobbuk u grazzi ħafna qed hawnhekk residenti qed jgħidu lil Monsignur. Isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Mill-Evanġelju skont San Luqa. U ġie Nażaret fejn kien trabba, daħal fis-sinagoga tagħhom, kif kien imdorri jagħmel nhar ta' Sibt. U qam biex jaqra. Ta' fidejh il-ktieb ta' Iżajija l-profeta, fetħu u saf fejn kien hemm miktub dan li ġej. L-Ispirtu tal-mulej fuqi għax hu konsagrani, bat ninħabbar il-ħelsin lill-imjasrin, inwassal b'xarat tajba lill-fqajrin u d-dawl mill-ġdid lill-lomja. Inrott il-ħelsin lill-maħqurin u nsandar is-sena tal-grazzja tal-mulej. Imbagħad reġala il-ktieb taħlura l-qaddej u qad bil-qiegħda. Għajnejn kulħadd fis-sinagoga kien msamra fuqu u bada jgħidilhom din il-kitba seħħet illum intom u tisimgħu. U l-koll laqgħu kliemu u staġbu għal kliem mimliħ l-ewwa li kien ħireġ minn fommu. Aziz Don Victor, dan il-klim propju jixraq lilek mill-iskrittura mqazza. Inti kont talina għal din il-parroċċa, għal pajjiżna ta' dawl, ta' kumpanjatura. Il-klim tiegħek mimliħ l-ewwa, il-kelma ta' kuraġġ. Aħna rridu nirringrazzjawk, isemmu speċjali din il-parroċċa tant ażiża li tajt servizz mill-qalb. Il-komunità kollha tirringrazzjak ta' kemm smajt qlub li ġew iferraw qlubhom għandek. Ta' kemm akkumpanjajthom fil-momenti sbieħ u diffiċli tal-ħajja. Għandna wkoll bħala saċerdoti li ringrazzjawk ta' eżempju ta' saċerdozju qaddis illi inti tajtna. Grazzi. Għatihom u lejl mislieħ ta' dejjem.
يسرح في سلام أعطيهم المسيح تدين يسرح في سلام أعطيهم المسيح تدين يسرح في سلام Amen. Maria Immaculata tal-Ibraċ, Dun Brian Ċaranze. Issa qegħdin insegwu wkoll lis-sindku tal-lokalità ta' Swieqi u membri tal-Kunsill Lokali li qegħdin isellmu lil Monsinjur Victor Grek bukket fjuri fisem ir-residenti ta' din l-lokalità fejn għal snin twax għex hawnhekk Monsinjur Victor Grek flimkien. Ma' ukoll fisem il-parroċċa qed jitpoġġew bukketti tal-fjuri. Kuruna wkoll fisem il-parroċċa. Hawnhekk ħafna mir-residenti qed isellmulu iskiet hawnhekk, iskiet li hawn tixet ir-rispett li nkiser b'ċabċipa tar-residenti li jirringrazzjaw għal dak kollu li għamel magħhom tul ħajtu Monsinjur Victor Grek tal-kelma ta' faraċillitom tal-ferħ miegħu. Ħafna minnhom kienu jsegwu l-eżerċizzju tiegħu, jattendu, jisimgħu l-omeliji tiegħu. Il-messaġġi li kien jgħaddilhom li ħajibqgħu jożżuhom għal ħajjithom kollha. Hawnhekk ħdejja hawn residenta li ilha taf ħafna lil Monsinjur Victor Grek, x'inhu l-memorji li għandek, xi messaġġ li kien jgħaddilkom li tibqa' tgħos, Sinjura? Il-messaġġ dejjem niftakar jgħidli għajt mulejjejni. Dika waħda li jridni ngħidha kważi l-ħin kollu. Barra minn hekk jiena nafu minn mindu kien qed jistudja għal qassit għax aħna konna ġirien kważi u niftakru wara l-Persjana dejjem jistudja. U kien minn dejjem kien tifel sewwa, tifel kwiet u miġbur u kien jidher li jiena lija ġabdejt nitolbu li għandi bżonn bħala talba għaliex għalija ġiġa qaddis. U dik il-frażi kien diġà qaddis jgħix fostna spikkata hawnhekk fost ir-residenti tal-Ibraċ ta' Swieqi. Kien bniedem fosthom jgħix moħħtu, kienu anke jiċċelebraw elu snin Monsinjur Victor Grek. Issa hawnhekk inġabru hawnhekk biħġarhom biex jagħtuh l-aħħar tislima fl-aħħar vjaġġ issa il-korteo funebri kompli għal konkatedral ta' San Juan fejn minn hawn ftit tal-ħin ieħor issir il-quddisa, il-funeral kont ċelebrata minn Monsinjur Arċisqof Charles Scicluna. Iċ-ċabċipa hawnhekk tar-residenti l-aħħar tislima ta' Monsinjur Victor Grek fosthom. Tajjeb li ngħidu li anke waħda mill-parruċċana hawnhekk mill-parroċċa tal-Ibraċ se jkollha sehem fil-funeral, se taqra waħda minn dawk il-persuni li se jaqraw fil-funeral li se jsir minn hawn ftit tal-ħin ieħor. Il-quddisa preżente katavere kon ċelebrata minn Monsinjur Arċisqof fil-konkatedral ta' San Juan. Imbagħad il-funerali kompli forma strettament privata difna ta' Monsinjur Victor Grek. Jina hawnhekk nista' nagħlaq dan għall-kollegament Marija e kif ir-residenti hawnhekk għadhom hawnhekk jaqsmu l-memorji tagħhom li kellhom ma' Monsinjur Victor Grek tul ħajtu. Marija nista' hawnhekk nagħlaq dan il-kollegament, ħankomplu nitkellmu man-nies li jaqsmu magħna l-esperjenzi tagħhom ma' Monsinjur Victor Grek. Grazzi, kollega Ruth Castillo, ta' dak is-servizz estensiv u dettaljat nirringrazzjak tas servizzi tiegħek u anke tal-kamera person tagħna li qiegħed hemmhekk Marko Mikallef ta' dawk il-filmati li l-kol qegħdin napprezzaw u issa miegħi fl-istudju inqalbu il-mistiedna u għandi 3 mistiedna u nirringrazzjakom illi ġejtu magħna. Il-kol b'emozzjoni kbira x'ukoll jafuh il-Monsinjur Victor Grek għandi lil Ġerman Kassar, lil Rodrik Zerafa u lil Tony Mikallef. Ġerman u Rodrik jafuh mill-qrib bil-ħidma tiegħu fil-Caritas u huma wkoll ġew mejjuna mis-servizzi tal-Caritas. Ħanibda bik Ġerman. Jiena fil-fatt nixtieq reġgħet ritratt ukoll mort iżuru anke l-isptar fl-aħħar jiem. Qed narak emozjonat u mhux faċli għalik illi ġejt magħna llum, kif qed tħossok illum li Malta tilfed dan l-ikona tal-umanità? Ifhem
Ma nħossniex tajjeb żgur, imma l-aħħar ftit kliem meta mort rajtu niftakar isu huwa għamel kuraġġ lili. Għalli isu ħassa ħaġa li ġejja li hemm duffi. Għalli ta' mhix dwejjaq Ġerman għax għalla volja kien f'dik il-kundizzjoni xorta jarfek, inkredibbli. Għalli ta' mhix dwejjaq. Għatlu u jinġu qalbi xi ġifieri. Għalli għax li kelli nagħmlu għamiltu. Ma qed naraw kemm hekk naħseb kien Ġifieri li kellu jagħmlu fis-sens li rid jgħid ħoloq dak il-bini li hemm ħażebbuġ li huwa l-Caritas fimt. U bis-saħħa tiegħu ara kemm inaqdu familji l-ewwel wieħed jiena mal-familja tiegħi u nies u għad iridu jgawdu. Ħalla xi ħaġa inkredibbli fimt li bniedem li jagħti biss. U meta tagħti jekk kien jgħidli nirċievi inqas tkun taf, fimt. Kellu maħabba bla qis ir-raġel, fimt anke tħares lejh. Jaffaxxinak hu. U inti tafu sew għax. U żgur jiena nafu sew, ili nafu naħseb issa iktar minn 10 snin, fimt. U meta l-ewwel darba li rajtu kont rajtu San Blas, niftakar. U ġiex kelmiet għadhom alla volja għaddew 10 snin ta' mir-rikaveri tiegħi. Għalli nemmen fik. Hekk. Ma jafnix, rani San Blas, kont għadni ovvjament, mhux kif jgħid illum, ma kontx tajjeb. Għalli nemmen fik Ġerman. Għalli semmen inti fik. Proset, xi ġimiel ta' kliem. Imma il-kliem ma nafx minn fejn kien iġib. Fimt, imma vera tikkonnettja miegħu ir-raġel, fimt minn Rodrik, inti llum ovvjament qed narak ukoll bdieqa kbira llum. Anzi nirringrazzjak illi ġejt għal dan il-programm. Rodrik, għalik x'kien ifisser? Jiena ġibdem ngħid, jien dak Kristu miexi magħna. Għax il-paċi li għandu f'qalbu hija kbira. It-tannija tiegħu hija ta' kuraġġ. Jiena kelli opportunità naħdem ħafna miegħu ukoll bħal Ġerman. Kien iħobbna dik il-kelma l-inna minnu pali għeddik kien dejjem hemm fejna. Qatt ma għatanna qalbna, momenti tal-ħajja niġu diffiċli ukoll. Kif nidem kbir, xifi klifna pilazzju għalina. Rodrik, inti bħal ma jgħid Ġerman u tant persuni oħrajn bidillek ħajtek. Ja, fil-mija. Jena nafu ma kien xogħol fil-Caritas, ma nafx kien niġġibina. Ma kien nisi kellna fuq minn id-duru. Aħna l-inna Caritas taqna ħajjitna l-ura. Imma l-lum il-ġurnata ġibdem ngħid, sibt li l-nifsi, naf min jien. Naħseb, fuq ma kien xogħol li jemmen, u mhux illum hemmen ħakemm għaddew snin. San Blas għal 35. Kien żiżaq nara l-inna qabel ma twilidna, għandi 36. Ekku. U mhux biddel biss ħajtek jew tal-familja. Niftakar kont intervistajt il-ġenituri tiegħek li ovvjament u f'Ġerman l-istess il-familja tiegħu li jħosshom ħafna grati lejn il-Monsinjur għaliex tom il-binhom lura. 100% dik hija il-familja l-lum il-ġurnata ħossuhom proud bija li għamilt, ġifieri li għamilt li sibt li l-nifsi. ċifieri ma ngħidx li biss u ngħid ta' madwanna kollha. Aħna Caritas mhux qed tgħidli li qed tgħidli l-familja tiegħi si fadhom niddejjaw miegħi. Hemm ħafna servizzi li jagħmilhom u daw ħollhom hu. Ġifieri li ta' tgħid ħolma tiegħu mhux jgħid żgħaret bijaklu jingħalija bijaklu llum il-ġurnata kapaċi ngħid illum klin. Jilqas kont nemmen fija nnifsi li nista' nagħmilha li jkun klin u dejjem nemmen fija nnifsi. Ġifieri diki. Ħanwaqfek ħarira għaliex
ħanaraw issa il-filmati minn Triq ir-Repubblika minn fejn se jgħaddi l-korteo qabel ma jgħaddi għal Konkatedral ta' San Ġwan, hemmhekk għandi l-kollega Angelika Farrugia li qiegħda segwi minn quddiem il-Konkatedral ftit qed naraw hemmhekk li tħalqet minn hawnhekk mill-istudju u waslet bisliem l-Eċċellenza Mary Louise Colejro Preca li qed naraw dieħla fil-Konkatedral ta' San Ġwan. Ħanaddi minnu fiha l-kollega Angelika Farrugia illi qed tara issa l-wasliet ta' bosta dinjetarji għal dan il-funeral ta' organizzat mill-Istat. Insellimlek Angelika. Ekku, nsellimlek Marja kif qed tajjeb inti waslet ukoll l-eċċellenza tagħha Mary Louise Colejro Preca u iktar kmieni wkoll rajna wkoll li wasal l-Archbishop ta' Malta Monsignor Charles J. Scicluna li se jkun qiegħed jikkonċelebra din il-qudies propju hawnhekk fil-Konkatedral ta' San Ġwan. Iktar kmieni l-korteo funebri telaq mill-Knisja tal-Ibraċċ fejn kif rajtu sew mal-kollega Ruth Castillo ingħata l-aħħar tislima anke mill-parruċċani u mill-kleru tal-Ibraċċ. Bħalissa aħna qegħdin nistennew li propju jibda l-funeral mal-wasla ta' iktar dinjitarju, mal-wasla ta' iktar nies li qegħdin jinsabu hawnhekk lesti biex jisimgħu il-qoddiesa u anke l-omelija li se jagħmel l-Archbishop Scicluna. L-andament kif inhu bħalissa Angelika, ovvjament ix-xita li n-nies ma jkunx jistgħu jistennew forsi barra, imma x'inhi l-atmosfera hemmhekk u jekk il-Konkatedral huwiex mimli bħalissa li jistennew ovvjament qed naraw n-nies fil-fatt hemm barra wkoll. Forsi tispjegali ftit inti l-atmosfera li qed tara. L-atmosfera hija waħda kwieta, hija waħda kalma, però ħafna nies lesti ovvjament għall-funeral. Il-Konkatedral qed jimtela bil-mod, però qed jimtela ħafna diġà, ġifieri anke milli wasla tagħna aktar kmieni dalgħodu diġà kien hawn ħafna nies propju lesti, mhux biss nies mistednin imma anke nies mill-pubbliku li ġew hawnhekk propju biex jattendu il-funeral ta' Monsignor tal-Monsignor Victor Grek. Fil-fatt, Angelika, ħanerġa' ninaqat miegħek aktar tard meta tasal il-vettura hemmhekk ovvjament biex inti mbagħad tkun tista' turina ftit dawn il-filmati u tispjegalna dak li qiegħed jiġri hemmhekk qed naraw ftit barrikati biex ikun hemm ovvjament il-proċess tal-wasla tal-vettura aktar organizzata qed naraw iktar nies qegħdin jinġemgħu biex imorru għal din il-quddiesa tal-aħħar teslima tal-Monsignor Victor Grek. Miegħi għandi lil Tony Micallef. Ftit tal-ħin ilu l-Eċċellenza kienet tissemmi ir-Rediffusion u inti min jaf kemm ħdimt miegħu hawnhekk ix-xandir x'memorji għandek tal-Monsignur u mbagħad grazzi għalik semma xi ftit klips ukoll ta' dan il-programm. Jiena lill-Monsignur l-iktar li ilħaqtu hawnhekk meta fid-disajnijiet jiena għal 9 snin kont nippreżenta il-breakfast show fil-weekend is-sibt u l-ħadd u kienu kun hawnhekk. Iżda il-karriera ta' Monsignor Victor Grek bdiet ferm qabel, bdiet fl-1956 meta kien għadu kemm laħaq saċerdot novizz ftit wara sar viċerettur is-seminarju, kienet jipritka da żejtun u jkun hemm meni spiteri qed jisma' l-pritka tiegħu u marfuqu. Dan l-affarijiet irrakkontahom li għand intervista ma' Don Victor. Marfuqu meni spiteri fis-sagristija fuq għallu Don Vic, għallu nixtieqek tibda ma' Rediffusion. Meni spiteri x'kariga kellu dak iż-żmien? Dak iż-żmien ma kienx f'kariga għolja, immaġina li kien xi producer qed nitkellmu 1956. U għall-ewwel ma rridx Don Victor, għallu jiena x'esperjenza għandi ta' xandir. Ma insomma, fi żmien xahar beda jxandar u l-bqija mill-1956 sal-2004 hawnhekk għamel diversi programmi u jiena niftakarni bħala tifel id-dar Marija. Il-ħin li jibda Don Victor alla ħares konna tittajċi kelma xejn, ġifieri fil-ħin ta' 3:15 jew 3:30 skit perfett. Ejja nisimgħu l-ewwel klipp. L-ewwel klipp provdilna nirringrazzjah Tony Micallef, klipp minn diversi xandiriet li kien jagħmel Don Victor Grek. Mela, ħanisimgħu
silta żgħira mill-xandira tal-bosta xandiriet li kien jagħmel Don Viktor Grek f'Xandir Malta. Iva, l-ewwel bħala saċerdot ngħidlek il-verità għaliex bdejt inħoss iktar id-dibattijiet tal-poplu u naħseb Assis li ma jħoss ġo fih id-dibattijiet tan-nies ma tkunx qed taqdi l-vokazzjoni tiegħek. Ġifieri nitni ħafna biex inħoss id-dibattijiet tan-nies, il-karba tal-fqir tal-batut. Dik hija l-ewwel silta. Ma ħanisimgħu t-tieni silta. Jiena bħala tifla u min jaf kemm minnkom tiftakru daw il-programmi li kien jagħmel li kif tisma' leħnu jkollok tieqaf. Fejn nisimgħu silta oħra. Xandir Malta jippreżenta il-kelma ta' ħabib. Monsinjur Viktor Grek iwieġeb għal mistoqsijiet tagħkom is-semmija. Insellmilkom u nixtieqilkom jum ġdid. Bħas-soltu se naqralkom l-ewwel ittra illi għandi li hija miktuba minn raġel miżżewweġ li huwa separat minn martu. Dawn huma siltiet grazzi għal Tony Mikallef. Tony, kellu diversi programmi. Kellu. Dana kelma ta' ħabib, da għaddej kien jixxandarek mussajr żball il-ħamis. Però da beda novità wkoll għal dak iż-żminijiet qed nitkellmu kelma ta' ħabib kienu is-snin 80. Dana beda iġib fl-istudio nies li kienu għaddejjin bi problemi. U mhux biss iwieġeb li trib bħal meta kien jagħmel fejn tmur il-qalb. In-nies kienu jiġu u jagħtu l-esperjenza. U Don Viktor forsi fatt li ma tantx issemma dwaru huwa li anka meta beda fix-xandir beda bi programmi taż-żgħażagħ. U iż-żgħażagħ ta' snin 60 kien verament emmen fihom, anka pereżempju beda l-eżerċizzi b'differenza. Fi żmieni meta kont żagħżugħ u tifel jiena l-eżerċizzi kienu jsiru l-knejjes. U beda novità fl-1971 fejn jagħmel l-eżerċizzi l-ewwel fit-teatru Cinema, il-Plaza. Mimli mballat. L-Arċis of Gonzi kien xettiku. Qed jirrakkonta li Don Viktor. Imma meta mar il-Plaza. U laqqas seta' jidħol qed isegwi l-Don Viktor mill-fwajjer tal-Plaza. Baqa' mbellaħ għallu Don Vik, għallu l-esperiment irnexxa u bqaddej. U kien anka pereżempju jinkludi u jemmen fil-mużika. L-1971 kienet is-sena li ftit qabel George Harrison ħareġ My Sweet Lord. Allora fl-eżerċizzi tmur, tisma' Don Viktor, tisma' kanzonetta My Sweet Lord. Taf inti, iż-żgħażagħ, mhux biss iż-żgħażagħ tal-Knisja li kienu fl-qdiet kienu jmorru żgħażagħ anka ta' kulħadd. Maru mbagħad bl-eżerċizzi wkoll f'teatru Raħal il-Ġdid, l-Istitut Kattoliku, id-dar il-Blat tal-Bajda tal-Mużew u fuq kollox dam għaddej għal bosta snin sad-disajnijiet, jekk mhux sal-bidu ta' dan għal-millenju, fil-Knisja ta' Santa Teresa. Jiena flimkien mal-mara x'il-mara kienet ukoll segwa ħafna. Konna morru u imballati u rrid ngħid li grazzi għall-inizjattiva li ħadet l-Arċidjoċesi dawna l-eżerċizzi għax Don Viktor kien jirrekordjhom, joħroġhom fuq każett u CDs u llum huma kollha depożitati fuq is-sit tal-Arċidjoċesi Lajkos. Jiġifieri kien jemmen, kien jara s-sinjali ta' żminijiet u ma kienx jibża mill-bidliet, ma kienx kellu problemi, ġifieri, anka meta jiena kont intervistajtu fit-tul apparti li hawnhekk. Meta kont qed nagħmel it-teżi tiegħi fuq saċerdoti bħalu li kienu impenjati li il-popolarità tagħhom minn fuq ir-radju bħal Monsinjur Michele Azzopardi, kif beda Monsinjur Michele Azzopardi? Beda minn fuq Rediffusion ukoll, meta ġabar dik il-mitlira. Ġifieri il-popolarità tiegħu uża biex jagħmel proġetti u jwettaq it-talim soċjali li tantallem fis-seminarju, għallem fil-kulleġġ Mater Admirabilis Training College, għallem l-Università, għallem minn fuq ir-Rediffusion. Se nwaqfek ftit biex nikkummenta ftit ma nafx hekk
għandix l-Angelika, però qed nara ta' dinjetarji fosthom rajt il-Presidenti Emeriti, fosthom il-President Emeritu George Abela. Illi punt interessanti fuq il-President Emeritu George Abela, dan ilu snin kbar eżatt kif temm il-presidenza tiegħu, il-President Emeritu George Abela mhuwiex se jpoġġi bħala President Emeritu fil-Konkatedral, iżda se jpoġġi mal-Fondazzjoni Caritas għaliex u flimkien ukoll ma' Anġlu Fenek u tant nies oħra ħadmu ħafna miegħu fil-qrib. U dan huwa punt interessanti li l-President Emeritu George Abela għadu sissa jaħdem fil-Caritas. Ħanaddi għall-Angelika Farrugia. Angelika, insellimlek. Nsellimlek Marija, ekku infatti komplu jaslu aktar dinjitarji hawnhekk fil-Konkatedral ta' San Ġwan fil-Belt Valletta fosthom anke wasal it-tenur Joseph Kalleja li se jkun qed jagħti semu wkoll waqt il-qudiesa. Tajb ngħidu wkoll li wara l-qudiesa l-funeral se jkun qed ikompli f'forma strettament privata u llum ukoll matul il-jum il-binadar kollha fuq il-binijiet pubbliċi se jkun qegħdin jittajru mezzasta. Aħna hawnhekk għadhom ġejjin nies il-funeral ser jibda dal-waqt kif jidher l-andament ġol knisja qed jidher daqsxejn iktar movimentat mill-ewwel anke kif waslu kif kont qed ngħid ukoll iktar nies mhux biss dinitarji manka nies li huma mistednin għal funeral fosthom anke nies mill-Caritas u l-andament bħalissa huwa wieħed daqsxejn iktar mexxej. Grazzi Angelika, punt interessanti f'dan il-funeral huwa illi qed naraw hawnhekk issa l-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grek illi dieħel ukoll għandna l-membri tal-Kabinett għandna l-ġudikatura iżda wkoll l-iktar punt interessanti illi huwa f'dan il-funeral illi s-soltu ikun hemm irid ikollok invit biex tkun tista' tattendi għal funeral f'dan il-livell organizzat mill-Istat. Imma se jkun hemm fuq naħa ta' quddiem ovvjament il-familjari jieħdu preċedenza f'dan il-funeral u mbagħad hemm il-President ta' Malta, il-Prim Ministru u l-Kap tal-Oppożizzjoni u l-Speaker u l-membri tal-ġudikatura, il-membri parlamentari, il-membri tal-Kabinett u imbagħad il-kumplament tas-siġġijiet seta' jidħol kulħadd. U dan huwa l-ispirtu li dejjem xtaqħalli waraħ ta' umiltà Monsinjur Viktor Grek, Ġerman Kassar. L-umiltà tal-Monsinjur qatt ma tkun tħoss li huwa ma tiqtik xifhem li trid tagħmel xi reverenza meta taraħ b'dik l-umiltà inti li tafu mhux ħażin. Kif kien iġib ruħu miegħek? Kien ħallini bla kliem jiena, fimt, għax anka tħares lejh il-bniedem ħlif imħabba ma tirċivix minn għandu, fimt. U int minn int, ma qgħodx ħares lejh il-kuluri u kif int hekk xi kraħja u sabiħ. Jiena missier qatt ma kellim ma nafux il-missier u ma qgħodx nistħinajt. Però fih sibt l-isbaħ missier ta' jien. Għax l-imħabba li tani u inkredibbli u bla qis raġel li ħaniqpa niftakar fih sa kemm immut. U meta ċempilli staff kax konċol meta miet u jien tibta bniedem li x-xogħol inħobbu ħafna jiena u ngħix il-ħin u ma dik il-ġurnata l-itwal ġurnata ta' ħajti kienet meta sirtna fl-imiet, fimt? Alla volja jisna bdejna nistennew għax il-mod kif kien l-isptar, kellu żmien jiġifieri l-affarijiet. Imma xorta xok, fimt? Għandek raġun. Xorta telfa. Rodrik, il-Monsinjur kien jemmen fikom, fa' għallu jien nemmen fik u naf li inti għalik il-Caritas hija familja. Il-ġenituri tiegħek kienu qalu li titġennen u anka Ġerman naf li l-istess. Titġennen biex tmur il-Caritas biex inti artist, toħloq l-attivitajiet. Kemm tħossok grati li Monsinjur Viktor Grek zera fik tant pożittività, tant imħabba u tant ħajja. Monsinjur, għandi nista' ngħid li xara gradwajt jiena u kelli x-xorti li kien qiegħed hemmhekk. Ma nafx kif nistgħu nagħmlu graduation oħra u l-presenza tiegħu mhux tkun hemm. Ħajkolli nwaqfek ħarira qed nara lil
Fader, il-Don Dionisio Mintoff, għadni kif semmejtu għandu fuq id-90 sena. Bħal Monsignor Viktor Grek, dan huwa wkoll ikona kbir tal-umanità. U vera minkejja illi għandu fuq id-90 sena, Don Dionisio Mintoff, illi waqqaf il-laboratorju tal-paċi u tant ħidma l-vulnerabli bħal Monsignor Viktor Grek, naf kemm kienu ħobbu lil Monsignor Viktor Grek, minħabba l-età tiegħu imma xorta ma qatax qalbot naraha hawnhekk minkejja li bidbatija tal-attaraġġ tal-Konkatedral ta' San Ġwan qed naraw ħdieħel kien determinat li jingħaqad ma' tant ammont enormi ta' saċerdoti u monsinjuri li se jkunu qegħdin iqazzu din il-quddiesa. Don Dionisio Mintoff ukoll bħal Monsignor Viktor Grek huwa ikona tal-umanità u fil-fatt hija ħaġa sabiħa li tara ikona jsellem ikona ieħor. U wieħed japprezza li minkejja il-diffikultajiet f'saħħtu, mhux diffikultajiet, ovvjament l-età tiegħu, xogħol tagħmel dan l-isforz u anke f'din il-kesħa biex imur isellem u jagħti tislima lil ħabib kbir tiegħu, Monsignor Viktor Grek, għax dawn huma persuni li dejjem rispettaw il-xulxin, ħadmu flimkien u ħabbew lil xulxin u rispettaw ix-xogħol tant kbir umanitarju. Ir-reġija se nitlobha tgħaddi għal klipp ieħor li għandi ta' Monsignor Viktor Grek sabiex qabel imbagħad ma jibda l-funeral u ntemmu dan il-programm speċjali niftakru fil-messaġġi tiegħu. Għajdek, il-papa tiegħi kien bniedem meravigliuż, kien bniedem ferriħi ħafna. Ma kienx irid jara gdiedem fid-dar. U għalmuna ħafna l-ġenituri tiegħi, bl-eżempju tagħhom. Kienu tnejn min-nies li ħabbew lejn xulxin dejjem sal-aħħar. Il-mama tiegħi mardet żgħira ħafna, kellha 42 sena meta mardet u mietet ta' 72. Ġifiri għattat żmien minn ħajjita marida serjament. U l-mod kif missieri kien jitratta u baqa jħobba sal-aħħar jħossiba kienet xi ħaġa meraviljuża. Aħna tallimna inħobbu, tallimna nkunu ġenerużi, tallimna nagħtu każ tal-fqir u l-batut. Meta kienu jiġu nies ħabtulna l-bieb dak iż-żmien tal-bidu tal-gwerra kien hawn ħafna qatt. Malta, niftakar ommi dejjem kienet tgħidilna, kienet ittina xi ħaġa f'idejna biex nagħtu aħna. Ħalli aħna nħossu l-bżonn li nagħtu każ tal-fqir u l-batut. Xi ġmiel kull meta tisimgħu jitkellem b'dik il-paċi, qegħdin ir-reġija qed tagħtina il-Konkatedral ta' San Ġwan imballat bin-nies u żgur li mill-ġenna Monsignor Viktor Grek qed jieħu gost jara tant nies li ġew jagħtuh l-aħħar tislima. L-Konkatedral huwa imballat. Aħna kif se ntemmu dan il-programm speċjali naħa tad-diskussjoni, il-kollega tiegħi Mario Mikallef se jkun qiegħed jagħtikom dettalji, ħafna dettalji u kummentarju ta' din il-quddiesa li se tixxandar dirett ukoll fuq Television Malta fejn hemmhekk se nkunu qegħdin naraw lill-Arċisqof il-Monsignor Charles J. Scicluna jikkonċelebra din il-quddiesa. Hemmhekk qegħdin naraw triq ir-Repubblika fejn qegħdin nistennew minn ħin għal ieħor naraw il-korteo għaddej biex imbagħad jibqa' sejjer lejn il-Konkatedral ta' San Ġwan sabiex imbagħad tibda il-quddiesa li kadni kifet se tkun ikkonċelebrata mill-Arċisqof Charles J. Scicluna ma' għad kbir ta' saċerdoti uħut minnhom diġà rajnihom deħlin fosthom rajna lil Don Dionisio Mintoff ma' tant nies oħra illi se jkunu qegħdin hemmhekk illi min jaf kemm ħadmu qrib tiegħu u se jkunu qegħdin ukoll flimkien mal-Arċisqof iqazzu din il-quddiesa. Tony, inti lilek personali li ħdimt miegħu fix-xandir, kemm tħossok illum onorat li inti ħdimt ma' dan l-ikona u dan bniedem li ma ħajjintesa qatt? Aktar forsi l-kelma onorat hekk inħossni grazzja li anka speċjalment irrid ngħid li waqt żminijiet diffiċli fil-Covid da f'April tas-sena 2020 kelli programm live dak iż-żmien mid-dar u ċempilt il-Don Viktor u Don Viktor.
Id-deċida, aċċetta l-istedina li jwassal. Messaġġ kull 15 dejjem minn fuq Radio Malta. U kien messaġġ li minkejja li bniedem ta' 90 sena, minkejja li kien ilu nieqes li xandar. Imma il-rispons li kien qed ikonna għal-klim li kien dejjem qegħdin niċċelebraw bħalissa l-ġublew tat-tama. Ġifieri jiena l-iktar ħaġa li tallimt minn dal-bniedem kemm meta kont nisimgħu fuq ir-radju, kont nisimgħu fl-eżerċizzi u anke sirt nafu mbagħad. Għax imbagħad sirt nafu fil-Kunsill tal-Caritas. X'inha l-Arċidjoċesi Monsignor Cremona, Pawlo Cremona, l-Arċisqof, kien poġġini direttur tal-Uffiċċju Djoċesan tal-Volontarjat, spiċċat l-inaugurazzjoni tal-uffiċċju, ġi fuqi Don Victor Tony għalli jumejn oħra jew ġiem oħra meta kien għandna Kunsill tal-Caritas nixtieqek li tkun fil-Kunsill tal-Caritas. U għal madwar sentejn ftit qabel il-tira, jew sena u nofs kemm kien ma niftakarx eżatt. Kont nara dal-bniedem jiena mill-lenti differenti. Ħajkolli nwaqfek ftit, hemmhekk qed naraw l-iskorta tal-pulizija tmexxi hemmhekk skużawni, mhuwiex il-korteo, ma xrajt l-iskorta allura tfixkilt ftit, hemmhekk qed naraw il-Prim Ministru Robert Abela bl-iskorta tal-pulizija. U x'hekk il-Prim Ministru Robert Abela ntlobkom tigwidawni il-Prim Ministru illi hemmhekk dieħel minn triq ir-Repubblika sabiex hu wkoll f'isem l-Istat ikun qiegħed jirrappreżenta lil pajjiż f'dan il-funeral li jiġi organizzat mill-Istat. U minn hawn ftit tal-ħin ieħor naraw aktar dinjetarji li l-awtoritajiet tal-pajjiż li ġejjin għal dan il-funeral minkejja x-xita xorta qegħdin naraw in-nies wara l-barrikati bl-umbrellel li ma qatawx qalbhom li xorta qegħdin hemmhekk qegħdin isegwu dan il-korteo u ovvjament dan huwa funeral li se jibqa' msemmi għal dan ir-raġel li tant ħadem u tant żera ġid fl-umanità. Se ninaqat issa mal-kollega Angelika Farrugia biex forsi li qiegħda hemmhekk tant viċin tagħtini aktar dettalji din naraw il-Prim Ministru. Fidejk Angelika. Ekku kif għad propju tajjeb inti Marija bħalissa għadu kif wasal hawnhekk il-Prim Ministru Robert Abela u s-Sinjura tiegħu Lidia Abela wkoll għadu kif waslu hawnhekk fil-Konkatedral ta' San Ġwan fil-Belt Valletta minn hawn ftit tal-minuti oħra propju fl-10:20 ta' filgħodu. Il-korteo funebri wasal infatti hawnhekk u fl-10:09 tibda l-qoddisa preżenti kadaveri ppreżentata mill-Arċisqof ta' Malta Charles J. Scicluna. Ekku l-Prim Ministru s-Sinjura Abela għadhom kif daħlu issa fil-Konkatedral ta' San Ġwan u kif qedtilkom dal-waqt minn hawn ftit ieħor propju inqas minn kwarta oħra jibda wkoll il-funeral li tkunu tistgħu jsegwu intom b'mod dirett ukoll fuq l-istazzjonijiet ta' TVM. Grazzi Angelika, se ngħaddi għal klipp ieħor direttur klipp numru 5 fejn hemmhekk il-Monsinjur kif dejjem kien iħobb jagħmel jagħti messaġġ lil dawk li qed iħossuhom imtaqlin. Dan huwa il-legat li se jħalli waraj. Ħejja nisimgħu dan u naraw dan il-messaġġ. Teqa kollox madwarek, ma tixtejt waqa kollox u spiċċa kollox. Titfittex li minn dik l-okkażjoni tibni xi ħaġa ġdida kif ġira li jien meta kelli 11 sena. Meta ommi u ħija papa tiegħi msifer u ġejt waħdi ma waqqajx kollox. Imma ndu ngħid li hemm xi ħaġa iktar soda f'ħajti li rid infittixa. U bdejt infittixa. Hekk trid tagħmel f'kull ma jiġri. Għax kollox jista' jirranġa fil-ħajja. Qed tifhem. Importanti ħafna li jkollna dal-ottimiżmu fil-ħajja. Dil-pożittività mhux inkunu nies li dejjem ingemgmu u dejjem ingergru u dejjem nirranġaw kollox u qatt ma mmissu subajna biex nċajlqu l-affarijiet. Aħna rridu nkunu nies li nċajlqu subajna biex nagħmlu l-parti tagħna. U l-komplamenti jiġri mbagħad kalla jrid. Kif tista' Ġerman ma temozzjonax ruħek dawn il-messaġġi tant profondi illi jiena dak kont qudiemu dak il-ħin iħallik bla kliem għas tkun taf se taqbad tgħid. Għax jidħlu ġaqgħa qed narak temozzjona ruħek Ġerman. Ija ħafna tax.
għandek raġuni li temozzjona ruħek għaliex inti dawn il-messaġġi ħadthom tul ħajtek kollha ilek 10 snin u xek tafu u m'għandekx tort li llum ma tħossok tant emozzjonat imma biex nonoraw illum u nselmulu rridu nagħmlu kuraġġ aħna wkoll u ma naqtawx qalbna. Ma kemm kellu dan il-messaġġ inti naf kemm il-darba kont kellek il-grazzja li dawn tirċivjhom mhux mit-television personali. Forsi meta kont qed taqta' qalbek u jtik messaġġ naf kemm il-darba ġi jżurkom. Mhux hekk l-ewwel wieħed kont immur meta nkun naf li sejjer jiena kellu xi ħaġa hekk, issa anke issa bdejt nisimgħu fimt fakkarni ma' Doffi f'ħafna episodji li jtik kuraġġ b'kelma ta' ġifieri mingħajr ma tiswa flus dik il-kelma imma jtellak. Għax hu jitkellem kif ħanaqbad nispjegaw, jkellmek għax hu jkellmek minn ġewwa minn ġewwa qalbu u jorik li anke hu kif momenti li jagħtillhom inti u jtik dik l-ispinta ġifieri billi tħossok hekk ma jfissirx għax fallejt jew għax spiċċajt. Jaqaf, aħseb u aġixxi. Kellu ħafna dawn l-affarijiet, fimt li mingħajr ma trid. Kellu high power ngħidlu jiena, fimt. Jiena meta kont nisimgħu, kont niċċassa leħ u nintilef. Għas inkun naf ma' Doffi. Rodrik, ftit ilu kien hawn Peppe Azzopardi u qal illi hu kien jafu ħafna u kien jaħdem ħafna miegħu wkoll illi kien jemmen mhux f'ċansu wieħed, kien jgħid iċ-ċans tagħti bniedem biex ifieq. Irid ikun bla limitu, mhux għax waqa' darba u darbtejn tlieta mela taqbad u reġa'. Inti għexthom daw il-messaġġi. Jien nisimgħu nitkellem hawnhekk ukoll. U kellu lingwa li tifhmu. Dik kellu lingwa li mhux tqila lingwa ta' tieq li jekk qed jkellmek qed tifhmu. Mhux għal ikkomplikalek il-kliem li għandu għalek xi kliem ieħor. Dik li anke tisimgħu nitkellem tifhmu, il-kliem tiegħu jidħol ġa fik, ġa moħħok, ġa qalbek. Hija jibsa nemmen jien kemm nisisti qatt ma sib niedem li jifhmu daqshekk. Bħalissa naraw l-iskorta tal-President ta' Malta Miriam Spiteri De Bono hawnhekk għaddej minn triq ir-Repubblika u hemmhekk se nkunu qegħdin insegwu issa wara l-wasla tal-President qegħdin qrib illi tibda l-quddiesa. Aħna se nkunu qegħdin inxandru kollox, għandna l-kollega Mario Mikallef se jkun qed jagħtikom dettaljat quddiesa bid-dettalji kollha li għandna dwar din il-quddiesa. Kif għattilkom dan il-ktejjeb illi se jkun qiegħed jitqassam bil-quddiesa ma btant mbagħad kummenti ta' residenti waslet hawnhekk il-vettura tal-President ta' Malta Miriam Spiteri De Bono u hemmhekk ħankunu qegħdin narawha ħirġa biex tattendi għal dan il-funeral, hemmhekk qegħdin naraw ukoll il-kap tal-protokoll illi dejjem tkun hemmhekk biex tkun tista' tagħmel xogħla u hemmhekk dieħla hawnhekk fil-konkatedral ta' San Ġwan il-President ta' Malta Miriam Spiteri De Bono. Dan huwa funeral organizzat mill-istat. U issa mill-qudiem il-Parlament qegħdin naraw il-korteo wasal qudiem il-Parlament qed naraw hemmhekk il-vettura ta' Monsignur Viktor Grek li għaddejja issa minn triq ir-Repubblika. Nirringrazzjaw il-mulej stajna nxandru għaliex m'għamlitx xita bil-qliel raxxet imma il-temp żamm. U hemmhekk allura stajna bħala stazzjon nagħtu xandiriet iktar b'mod faċli għax kieku kienet xita qliel kienet tkun diffiċli ħafna. Ma hemmhekk qegħdin naraw il-vetturi li fihom insibu lill-familjari ta' Monsignur Viktor Grek li se jkunu qegħdin ipoġġu fuq quddiem. U mbagħad wara il-familja l-oħra li kellu Monsignur Viktor Grek li hija l-Fondazzjoni Caritas. U hemmhekk se jkunu qegħdin ipoġġu hemmhekk fosthom ukoll il-President Emeritu George Abela li minflok se ma jpoġġi fil-post tal-Presidenti Emeriti ħajpoġġi mal-familja tiegħu tal-Caritas fejn hemmhekk flimkien ma' Don Viktor ħadem u għadu jaħdem għal bosta snin biex jirservi
ta' ġit għal din il-kawża tant sabiħa għal dawk maħkuma bid-droga ma tant servizzi oħra, għax il-Caritas mhux dak biss toffri ħafna servizzi oħra fosthom għal dawk illi jħossuhom waħedhom. U terapija, joffru terapija wkoll għal persuni li jkollhom diversi sfidi, terapija għal familji. Ġifri, għara l-ġit li zera Monsinjur Viktor Grek, hemmhekk qegħdin naraw il-vettura tiegħu in-nies qed iċabċbu biex jagħtu l-aħħar tislima u hemmhekk il-vettura qed iddur għal triq fejn hemm il-konkatedral ta' San Ġwan u issa hemmhekk bil-mod qegħdin naslu fil-qrib biex tingħata issa mekwa l-aħħar tislima lil Monsinjur Viktor Grek, vettura ovvjament mixja bil-mod bil-dan il-pass fejn issa ħankunu qegħdin naraw it-tebut jerġa' jinġal mir-residenti. Din kienet ix-xewqa tal-Caritas Malta x'jafu eżatt il-karattru tal-Monsinjur kemm kien ħobb ir-residenti u l-klijenti ta' Caritas Malta u ħajkun qiegħed jinġar mill-ġdid mir-residenti ta' San Blas li tant kien iħobb u kif smajna hawnhekk persuni li kienu qrib tiegħu Ġerman Kassar u Rodrik Zerafa, kemm żera fihom imħabba li qatt ma ċeda, qatt ma qata qalbu, anzi kien jemmen u baqa' jemmen sal-aħħar. Hemmhekk ara għandna ir-reffija li huma ir-residenti ta' San Blas li qegħdin jistennew sabiex ikunu wkoll miegħu f'dan l-aħħar vjaġġ ta' Monsinjur Viktor Grek illi dan huwa l-aħħar vjaġġ. Jiena se nkun qiegħda nagħlaq dan il-programm din ix-xandira sabiex il-kollega tiegħi Mario Mikallef issa ikun jista' jibda il-kummentarju tiegħu ta' din il-quddiesa. Nirringrazzja ħafna lil Tony Mikallef, nirringrazzja lil Rodrik Zerafa u lil Ġerman Kassar, grazzi li dedikajtu dan il-ħin u onorajtu u sellimtu bl-aqwa mod lil Monsinjur Viktor Grek li l-koll kemm intom ħabbejtu ħafna matul ħajjitkom. Grazzi ħafna se nħalli fidejn il-kollega Mario Mikallef u nirringrazzjakom li qegħdin issegwu din ix-xandira diretta fuq Television Malta. Mario Mikallef jagħtikom il-kumplament tal-għodwa tajba f'din il-ġurnata tal-luttu għal-mewt ta' Monsinjur Viktor Grek, fundatur ta' Caritas Malta, li għadda għal-ħajja ta' dejjem nar l-4 ta' frar fil-għomor ta' 95 sena. Il-kortejo funebri bit-tebut ta' Monsinjur Grek wasal ftit tal-momenti ilu f'Misraħ San Ġwan u ntlaqa minn noti kiebja tal-qniepen tal-konkatedral fejn minn hawn ftit tal-ħin ieħor tingħatalu l-aħħar tislima u d-diesa presente kadavere għal ruħu. Malta llum qed tosserva luttu għal mewt ta' wieħed minn ulieda. Il-bnadar fuq binjiet pubbliċi qed jittajru mezzasta għal benefattur kbir tas-soċjetà ta' żmienna. Il-Gvern iddeċieda li jkun l-Istat li organizzalu l-funeral barfien għal ġid straordinarju illi wettaq billi f'ħajtu dejjem ra li kulħadd jixraqlu opportunità oħra biex jgħix ħajja sabiħa. Il-famuża frażi ta' Monsinjur Grek: f'kull waqa' hemm żerrija ta' qawmien ġdid. Kien is-saċerdot li fittex in-nies u li n-nies kienet tfittxu. Iddedika ħajtu għal ġlieda kontra d-droga, l-alkohol, il-faqar, l-inġustizzi soċjali u pjagi oħra li jnawru s-soċjetà. L-istess bħal bieraħ illum, it-tabut bil-katavru ta' Monsinjur Grek qed jintrefa' fuq l-ispalla. Ir-reffija bħal dawk li qegħdin naraw bħalissa huma persuni li qegħdin isegwu programm fiċ-ċentru terapeutiku tal-Caritas San Blas. Jew kella kienu residenti tal-istess post. Nies li jafu sew lil Monsinjur Grek u li jafu ħafna lilu f'ħajjithom. Malli t-tabut ser jidħol fil-konkatedral, it-tenur Joseph Kalleja ser isellem lil Monsinjur Viktor Grek bil-kant
tal-Ave Marija ta' Franz Schubert. Jakkumpanja l-organista Ronald Camilleri. Kif jiġri f'kull funeral bir-rit Kattoliku, la darba t-tebut ikun daħal fid-dar ta' Alla u tpoġġa taħt il-Presbiterju, isir mument ta' talb. Ta' dalgħodu ser jitmexxa mir-rettur tal-Konkatedral ta' San Ġwan, Monsinjur Paul Carmel Vella. Kif issa fil-Konkatedrali qaskiet wara dak l-applaws qawl li laqa' lil dan il-benefattur kbir tas-soċjetà li ħalla bħala wirt tiegħu istituzzjoni fuq sidin sodi, il-Caritas Malta, li huwa waqqaf fl-1985 bit-tant ħidmiet soċjali li twettaq. L-istola fuq it-tabut, simbolu tas-saċerdozju, bil-blandur mixowl, simbolu ta' Kristu rixoxt. U tal-Ispiritu Santu. Amen. Għandi intom il-koll li tinsabu mħabtin u mtaqlin u jina inserraħkom. Il-mulej ma'kom. Nitolbu. Għati widen mulej, għat-talb li bil-ħrara kollha qegħdin nagħmlu lil-ħnina tiegħek, inti jogħġbok issejjaħ ir-ruħ tal-qaddej tiegħek, Monsignor Victor, minn din id-dinja. Daħħala fis-saltna taslim u d-dawl u għatija sem fil-għena tal-qaddisin tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Missir il-ħnina u Alla ta' kull faraġ. Inti tħobbna bimħabba bla tmiem. Inti tbiddel id-del tal-mewt fis-sebħ tal-ħajja. Nitolbuk li tħares lejn dawn il-qaddejja tiegħek imġarbin bin-niket. Kun int mulej il-ken u l-qawwa tagħhom. Erfana
minn dan is-swiet ta' qalb mill-biki u n-niket tagħna biex naraw id-dawl tiegħek u nġarbu s-slim. Ibnek sidna bil-mewt tiegħu eret il-mewt tagħna u bil-għawmin tiegħu għall-ħajja raddilna il-ħajja mill-ġdid. Għatina mela nitolbuk li aħna najxu ħajja tajba fuq dil-art biex wara l-mewt ta' ġisimna ninġabru mal-aħwa fis-sema fejn inti tixxotta kull dema minn għajnejna bi Kristu sidna. Monsignor Paul Carmel Vella jrox lil Mambirek fuq it-tabut ta' Monsignor Victor Grech li ħabb lill-aktar nies vulnerabbli fis-soċjetà. Kien iħobb jgħid u jirrepeti l-kelma inħobbkom. Illum u fl-aħħar 3 ijiem il-poplu, pajjiż sħiħ, wara wkoll li kien iħobbu. Dun Victor, kif kien magħruf minn ħafna, kien tassew maħbub minn kulħadd. Il-konkatedral ta' San Ġwan huwa ippakjat b'din il-ġemma sabiħa ta' nies, din il-kongregazzjoni li ġiet hawn biex tagħti l-aħħar tislima lil Monsignor Grech. Il-miġema hija mmexxija mill-President tar-Repubblika, l-Eċċellenza tagħha Miriam Spiteri de Bono u Sur Spiteri de Bono. Preżenti wkoll l-ogħla awtoritajiet tal-pajjiż, il-Prim Ministru, l-Onorevoli Robert Abela u s-Sinjura Abela, l-Speaker tal-Kamra tar-Rappreżentanti, l-Onorevoli Angelo Farrugia, il-Prim Imħallef Dr. Mark Ketkuti, il-Kap tal-Oppożizzjoni, l-Onorevoli Bernard Grech u s-Sinjura Grech, Ministri u Segretarji Parlamentari, Deputati tal-Gvern u tal-Oppożizzjoni, il-President tal-Parlament Ewropew Dr. Roberta Metsola, ex-presidenti, uffiċjali għolja tas-Servizz Pubbliku u rappreżentanza taż-żewġ partiti politiċi fil-Parlament, il-Partit Laburista u l-Partit Nazzjonalista. Fuq in-naħa l-oħra tal-korsija, l-amministrazzjoni, il-ħaddiema u l-volontira tal-Caritas, residenti taċ-ċentru San Blas, ex-klijenti tal-Caritas u familjari tagħhom. B'deċiżjoni tiegħu il-President Emeritu Dr. George Abela ingħaqad mal-membri mal-familja tal-Caritas fejn hu jagħti servizz volontarju u b'hekk jinsab qrib tagħhom ukoll f'dan il-mument. Dawn in-nies li tant ħadmu mill-qrib ma' Monsignor Victor Grech. Mis-sagristija tal-konkatedral bdiet ħirġa l-proċessjoni tal-bidu ta' din il-quddiesa bis-sehem ta' numru kbir ta' saċerdoti. Uħud minnhom grati ħafna lejn Monsignor Grech billi rċevew il-formazzjoni saċerdotali tagħhom tul il-15-il sena li huwa kien rettur tas-seminarju. Qed janima l-quddiesa il-Kor Jubilate Deo li huwa l-kor tal-katedral taħt id-direzzjoni tal-Maestru di Kappella Christopher Muscat, akkumpanjat mill-orgni li qed jindaq mis-Sur Ronald Camilleri. Il-quddiesa li ser titkanta dalgħodu fi 3 mumenti partikolari, il-Kirje, is-Sanctus u l-Agnus Dei, hija quddiesa Gregorjana, messa da requiem. Huwa l-innu leħnek mis-sema
li qiegħed jagħti bidu għaċ-ċelebrazzjoni ta' din il-quddiesa. ċelebrant prinċipali ser ikun l-Arċisqof ta' Malta, l-Eċċellenza tiegħu Monsignor Charles Scicluna. Jikkonċelebraw miegħu l-Isqof Awżiljarju Monsignor Joseph Gallia Kurmi, l-Isqof Emeritu ta' Titrana Durres fl-Albanija Monsignor George Frendo, in-Nunzju Apostoliku għal Malta l-Arċisqof Savio Hontajfaj, li huwa wkoll id-dekan tal-Korp Diplomatiku akkreditat għal Malta. ċelebrant prinċipali l-Arċisqof ta' Malta Monsignor Charles Scicluna jisellem f'dan il-moment lill-ogħla awtoritajiet tal-pajjiż, preżenti fuq in-naħa tal-lemin tal-Korsija tal-Konkatedral ta' San Ġwan, fuq in-naħa tax-xelluk, familjari u qraba ta' Monsignor Victor Grech, kif ukoll il-familja estiża tiegħu, jiġifieri ħaddiema, volontiera u anke il-klijenti u r-residenti ta' programmi ta' Caritas Malta li huwa waqqaf fl-1985, 40 sena ilu. Fl-isem tal-Missieru tal-Ibenu tal-Ispirtu Santu, amen. Il-paċi ma'kom. Ejju ninaqdu ma' Dun Viktor fil-fidi tagħna f'Ġesu li miet għalina u qam il-mewt għalina. Sew jekk ngħixu, sew jekk immutu, aħna tal-mulej. U niftakru fil-klim li għallimna saċerdot Qaddis Malti, San George Preka. Grazzi, Sinjur Alla, u aħfirli, Sinjur Alla. U nimmaġina l-Dun Viktor illum dal-klim jgħidhom u jiltaqa' mal-mulej wiċċ in wiċċ. Grazzi, aħfirli. U aħna ninaqdu miegħu f'dan l-innu ta' gratitudni. Narfu li aħna bnedmin, li il-mewt għalina mhijiex l-aħħar kelma, imma bieb għal-ħajja ta' dejjem. Din il-fidi li dalgħodu laqatna hawnhekk biex inselmu wieħed minn ħutna li huwa assis għal dejjem, li kien għaddej tal-poplu u profeta. Ħuti, fiduċja kbira fil-ħniena ta' Alla li Dun Viktor għallimna jew narfu ħtijietna biex niċċelebraw kif jixtraq il-misteri għaddisa. Nistqall Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li nadnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u billi ħallejt mirjieti. Ħtija tiegħi, bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob li l-imqazza Marija dejjem Verġni, lill-anġu l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Jeħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem.
nitolbu. Mulej intażilt lil qaddej tiegħek is-saċerdot Dun Viktor għas-servizz imqaddes tiegħek fid-dinja. Ilqgħu issa għal dejjem fil-għena u l-glorja tas-sema. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla, kolli miegħek jgħixu jisaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Tibda issa il-liturġija tal-kelma. L-ewwel qari huwa maħud mill-ktieb ta' Ġobb jaqra Lili Sammut, proneputi ta' Monsinjur Viktor Grek. L-ewwel qari mill-ktieb ta' Ġobb. Kemm nixtieq li kliemi jinkiteb, kemm nixtieq li jitnaqqax fil-bronz, jew b'xafra tal-ħadid u b'milli taċ-ċomp jitniżel għal dejjem fil-blat. Jien naf li d-difensur tiegħi ħaj u fl-aħħar fuq it-trab iqum. U wara li intemm ġildi qod nimla laħam nara l-Alla. Lilu naraħ ħabib tiegħi, dak li l-mħu għajnejja ma jkunlix barrani. Il-kelma tal-Mulej. Salm responsorjali jinqara minn Marcel Buġeja, neputija ta' Monsinjur Grek, bint ħuħ Joe. Salm responsorjali. Il-Mulej u r-rajtijaj xejn ma jenqosni. Il-Mulej u r-rajtijaj xejn ma jenqosni. F'merat kollha ħdura iqedni ħdejn l-ilma fejn nistrieħ u joħodni hemm ħajrejjaqni. Salm responsorjali. Il-Mulej u r-rajtijaj xejn ma jenqosni. Imexxini fit-triq tas-sewwa minħabba l-isem tiegħu. Imqar jekk nimxi fwiet mudlam ma nibżax mill-ħsara għax inti miegħi. Il-ħatar tiegħek u l-asluġ tiegħi huma jwensuni. Il-Mulej u r-rajt tiegħi xejn ma jonqosni. Int tħejji mejda għalija quddiem l-dewwa tiegħi. Biż-żejt tidlikli rasi u l-kalċi tiegħi tfawwarli. Il-Mulej u r-rajt tiegħi xejn ma jonqosni. Miegħi iva jimxu t-tjieba u l-ħnina il-jum kollha tal-ħajti. U nammar f'dar il-Mulej sakemm indum ħaj. Il-Mulej u r-rajt tiegħi xejn ma jonqosni. It-tieni qari huwa meħud mill-littra lil Lud, jaqra Anthony Gatt, direttur tal-Caritas. It-tieni qari mill-littra lil Lud. Ħuti b'Ġesu mela ejja nofru f'kull ħin lill-Alla sagrifiċċju ta' tifħir. Jiġifieri il-kelma ta' xuftejna li tistqar ismu. Tinsewx tagħmlu l-ġid lill-oħrajn u tqasmu bejnietkom dak li għandkom. Għax b'sagrifiċċji bħal dawn jitaxxa Alla. Oqgħodu għal dawk li jmexxukom u obduhom għax huma jassu fuqkom għal ġid tagħkom. Bħala nies li qed iridu jagħtu kont tagħkom. Hekk huma jaqdu dan id-dmir bil-ferħ u mhux biswiet il-qalb, għax dan ma jkun jiswilkom ta' ebda ġid. U Alla taslim li bis-saħħa tad-demm tal-patt ta' dejjem għajjem mill-imwiet li sidna Ġesu li hu r-raj il-kbir tan-naċ iwettaqkom b'kull ħaġa tajba biex tagħmlu r-rieda tiegħu. Ħalli jagħmel fina dak li joġob lilu b'Ġesu Kristu li lilu l-glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-kelma tal-Mulej.
minna ma jgħix għalih innifsu u ħadd mu jmut għalih innifsu. Jekk ngħixu għall-mulej, jekk immutu għall-mulej. Sew jekk ngħixu, mela sew jekk immutu aħna tal-mulej. L-Evanġelju li ntażel għal din il-qudiesa presente Katavere huwa meħud minn kapitlu 25 tal-Evanġelista San Mattew u jitratta il-ġudizzju universali. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Ġesu qal, meta jiġi bin il-bniedem fil-glorja tiegħu u bl-anġli kollha miegħu, imbagħad joqgħod fuq it-tron glorjuż tiegħu. U qudiemu jinġabru l-ġnus kollha u hu jifridhom minn xulxin, bħalma r-raj jifret in-naċ mill-mos. In-naċ iqiegħdhom fuq il-lemin tiegħu u l-mos fuq ix-xelluk. Imbagħad is-sultan jgħid lil dawk ta' fuq il-lemin tiegħu: ejjew, imbirkin minn missieri, ħudu b'wirt tagħkom is-saltna li tħejjiet għalikom sa mill-ħolqien tad-dinja. Għax jien kont bil-ġuħ u tmajtuni, kont bil-għaġġ u sqejtuni, kont barrani u lqajtuni, kont eri u libbistuni, kont marit u ġejtu tarawni, kont fil-ħabs u ġejtu żżuruni. Imbagħad iwiġbuh il-ġusti, mulej jgħidulu: meta rajnik bil-ġuħ u tmajnik, jew bil-għaġġ u sqejnik? Meta rajnik barrani u lqajnik, jew eri u libbisnik? Meta rajnik marit jew fil-ħabs u ġejna nżuruk? U s-sultan iwiġibhom u jgħid: tassew ngħidilkom, kull ma għamiltu ma' wieħed mill-iżgħar fost dawħuti għamiltuh miegħi. Imbagħad jgħid ukoll lil dawk ta' fuq ix-xelluk: morru minn qudiemi misħutin fin-nar ta' dejjem li tħejja għax-xitan u għall-anġli tiegħu. Għax jien kont bil-ġuħ u ma tmajtunix, kont bil-għaġġ u ma sqejtunix, kont barrani u ma lqajtunix, kont eri u ma libbistunix, kont marit u fil-ħabs u ma ġejtux iżżuruni. Imbagħad huma wkoll iweġbuh: mulej jgħidulu, meta rajnik bil-ġuħ jew bil-għaġġ, jew barrani jew eri, jew marit jew fil-ħabs, u aħna ma waqafniex miegħek? Iweġibhom imbagħad u jgħidilhom: tassew ngħidilkom, dak li ma għamiltux ma' wieħed minn dawk iż-żgħar, anqas miegħi ma għamiltuh. Il-kelma tal-mulej. Lilu naraħ b'ħabib tiegħi, dak li jilmħu għajnejja ma jkunlix barrani. Dan il-kliem joqgħod tajjeb fuq fom Dun Viktor u jagħmel il-pass trement tal-mewt u jgħaddi għal ħajja ta' dejjem. Fuq min qiegħed jitkellem Dun Viktor? Lilu naraħ b'ħabib tiegħi. Qed jitkellem fuq Alla, għax il-ktieb ta' Ġobb li minnu qrajna fl-ewwel qari jagħtina din iċ-ċertezza li hija l-qofol tal-fidi tagħna. Jiena naf li d-difensur tiegħi ħaj u fl-aħħar fuq it-trap iqum wara li jintemm ġildi għodni bla laħam nara l-Alla. Lilu naraħ b'ħabib tiegħi. Kemm ħaġa sabiħa l-aħwa
li llum niġġeddu l-kol flimkien f'din il-fidi li laqa tagħna ma' Alla hija laqa ma' ħabib. Lilu narah b'ħabib tiegħi. Imma fuq fom Dun Viktor joqogħdu wkoll il-kliem li jikkonkludi l-qari tal-lum minn Ġob. Dak li jilmħu għajnejja ma jkunlix barrani. X'irid jgħid l-awtur tal-ktieb ta' Ġob? Qed jgħid li qed jiltaqa' ma' Alla li hu ħabib tiegħu, imma qed jiltaqa' ma' ħabib li kien jafu tassew, li ma kienx barrani għal ħajtu. Dan il-kliem seħ fil-ħajja twila u għażiża ta' Dun Viktor, u llum ta' dan nixtieq ngħidu grazzi lil Mulej. Għal Dun Viktor, il-Mulej, il-ħabib u d-difensur tiegħu, dak li qed jilmħu għajnejh bħalissa fil-misteru tal-eternità mhuwiex barrani għalih. Dara jgħix fil-preżenza tiegħu. Ħass is-sejħa tiegħu ta' Alla li jkun saċerdot. Imwieled fil-belt kospikwa Bormla, imħaddan mid-devozzjoni lejn l-Immakolata, tgħallem ukoll iħobb il-fqir u l-batut. U s-sejħa tiegħu kibret fl-ispirtu ta' totja tiegħek innifsek. Kienet totja straordinarjament sabiħa. Litra l-lut li qrajna minna wkoll illum tispjega din l-otja f'terminu ta' sagrifiċċju. Ħuti b'Ġesu mela ejjew noffru f'kull ħin lil Alla sagrifiċċju ta' tifħir. Jiġifieri il-kelma ta' xoftejna li tistqar ismu. Il-kelma ta' xoftejna. Għal ħafna minna l-ewwel laqgħa ma' Dun Viktor kienet permezz tax-xandir. L-ewwel laqgħa tagħna miegħu kienet fil-vuċi kalma, irpużata, profonda tiegħu. U jfarraġġ mijiet u mijiet ta' Maltin u Awċin li ta' kull ġimgħa biħġarhom kienu jistennew dak l-appuntament fuq ir-rediffusion biex jisemgħu il-kelma ta' Dun Viktor. Ma konniex għadna narawh wiċċ imwiċċ fuq it-televiżjoni, imma dik il-vuċi li tidħol fil-qalb tiegħek u twassal il-faraġġ u l-kelma tal-Mulej kienet vuċi li kellna qaċċ għaliha għax kienet il-vuċi ta' ħabib, il-vuċi tal-imħabba. Tinsewx tagħmlu l-ġid lill-oħrajn u taqsmu bejnietkom dak li għandkom għax b'sagrifiċċji bħal dawn jitaxxa Alla. Is-saċerdot bħalma kien Dun Viktor li huwa msejjaħ biex joffri s-sagrifiċċju irid l-ewwel nett jistqar l-imħabba tiegħu bil-kliem imma wkoll jagħmel il-ġid lill-oħrajn. Aqsmu bejnietkom dak li għandkom. Dun Viktor fis-saċerdozju tiegħu tgħallem ikun raj u għaddej. Ta' ħajtu bħalma jagħmel ir-raj it-tajjeb. Ir-raj it-tajjeb jagħti ħajtu għan-naċ tiegħu. U peress li
fil-ħajja twila tiegħu għal ħafna snin kellu responsabiltajiet ta' tmexxija, illum il-mulej ukoll jitolbu kont ta' dawk in-nies mijiet li l-mulej afdalu. Il-mulej laqqaħħom miegħu biex bil-ħarsa ta' dan ir-raġel għaref u meqjus jiltaqgħu mal-ħarsa tal-mulej. Illum il-preżenza tagħna, id-deċiżjoni tal-Gvern ta' Malta li jagħti sinjal konkret ta' gratitudni u rispett huma xhieda. Laqa ta' ħafna minna ma' Don Viktor kienet laqa ma' xi ħadd li qalbu mħeġġa bl-imħabba tal-mulej u bil-ħniena tiegħu. Alla taslim li bis-saħħa tad-dem tal-patt ta' dejjem għajjem mill-imwiet lil Sidna Ġesu li hu r-raj il-kbir tan-naċ iwettaqkom f'kull ħaġa tajba. U Don Viktor, saċerdotu għaddej, twettaq f'kull ħaġa tajba. Ġenerazzjonijiet ta' studenti fis-seminarju u ta' seminaristi fil-formazzjoni tagħhom għas-saċerdozju iltaqgħu mal-ħarsa tiegħu, mad-dixxiplina tiegħu, mal-imħabba tiegħu. Imma kienu xut ukoll bħalma kienu xut il-kuruturi tas-seminarju ta' dak iż-żmien illum il-kurja tal-Arċisqof ta' mijiet ta' żgħażagħ li b'mod speċjali wara l-eżerċizzji tar-randan li kien jorganizza f'ambjenti enormi biex jidħol kulħadd kienu mbagħad ifittxu ħall-pariri. X'kienu jiġu jfittxu? Tant mijiet ta' żgħażagħ, ta' nies imtaqlin bil-ħajja. Kienu jfittxu kelma ta' faraġġ, qalb li tisma', għajnejn li jagħtu kalma u serenità, parir li dawwal il-moħħ u jagħti sabar fejn hemm bżonn is-sabar. Don Viktor ma kienx biss assis u għaddej, imma fuq l-eżempju ta' Ġesu li huwa assis għaddej kien ukoll profeta. Kellu l-kuraġġ jindika il-pjagi tal-pajjiż, mod speċjali l-pjagi li jimbtu mill-vizzju u d-dipendenza, u mhux biss jimmarkhom imma jfejjaqhom. Għax kultant faċli tgħid li għandna ferita, iżjed diffiċli ixxammar il-kmiem u tagħmel xi ħaġa. Waqt li llum insellmu lil dan ir-raġel, dan is-saċerdot, dan il-patriot ta' vera, Malti ta' vera, illum insellmu wkoll lil kull min għenu fl-inizjattivi tiegħu, fil-ħolm tiegħu, biex ix-xewqat tiegħu li jkun il-fejqan tal-ferita, mhux il-kawża tal-ferita, il-fejqan tal-ferita. Dik kienet il-ħolma ta' Don Viktor. Dan il-fejqan iseħħ realtà. Illum huwa d-dover tagħna l-aħwa nistaqsu lilna nfusna. Don Viktor x'jixtieq jgħidilna u jħallil din l-art u jibda l-ħajja ta' dejjem. L-ewwel nett qed jgħidilna li għandna post lest għalina. Imma li bħalu irridu nippreparaw għalih billi nkunu nies ta' qalb tajba l xulxin,
li naħfru lil xulxin, nadru lil xulxin, nifmu lil xulxin. Ma nħarsux lejn l-uċuħ, imma nħarsu lejn il-qalb ta' xulxin u naħdmu għall-għaqda ta' pajjiżna. Don Viktor illum jitloq fuqna il-barka li Dun Karm semma fl-innu Malti, il-barka tad-den, tas-saħħa, tal-għaqda, tas-slim. Don Viktor kien profeta meta f'kull persuna li ltaqa' magħha ra iġbija qaddisa tal-imgħallem. Kull ma tagħmlu ma wieħed mill-iżgħar fost dawn ħuti għamiltuh miegħi. U għalhekk Don Viktor kellu l-kuraġġ jgħallimna li aħna fejn aħna fit-triq ta' ħajjitna hemm dejjem kelma ta' tama. Hemm dejjem l-opportunità li tintrefa mill-abiss u tibda ħajja ġdida. Tħallix il-kultura tal-iskart tkiddek. Ifhem u emmen fid-dinjità tiegħek. Inħall mill-vizzju u tħalli l-ebda seduzzjoni tal-kultura dominanti. Tjasrek bil-vizzju u xinu, kemm jekk hu droga, kemm jekk hu ir-reba tal-flus, kemm jekk hija l-użura, kemm jekk hija il-prostituzzjoni. Don Viktor li l-ħutna mifnijin bil-jasar tal-ħajja tom kelma ta' kuraġġ u bieb minn fejn jgħaddu għal-ħelsien. Lil min jikkawża dan it-turufnament fisem Don Viktor ngħidilkom il-flus li tagħmlu minn fuq id-droga, minn fuq il-prostituzzjoni, minn fuq l-użura huma flus misħutin. Huma ktajjen li jasrukom. Iqfu għamlu l-flus mill-jasar taż-żgħażagħ u tal-vulnerabbli tagħna. Don Viktor kellu kelma kalma imma soda. Bħal kirurgu li jaf fejn qiegħda l-ferita u jaf x'inhija l-kururġija neċessarja. Lil min qed jagħmel il-ħsara liż-żgħażagħ tagħna ngħidlu biddel ħajtek. Aħna għandna bżonn il-ġid u l-progress imma mhux fuq il-katavri taż-żgħażagħ tagħna. Mhux fuq il-futur ta' pajjiżna. Jekk qegħdinaw illum, qegħdinaw il-kol kemm aħna maqudin flimkien biex il-Don Viktor solennement inweduh li dak kollu li prova jagħmel fostna, il-ħidma kollha tiegħu inkompluha, insaħħuha u l-kelma tiegħu nożżuha u ngħixuha. Għatihom u lejl mistrieħ ta' dejjem. Jistrieħ fi slim. Wara li smajna il-kelma tal-Arċisqof, il-messaġġ qawwi li wassal lill-miġema hawnhekk fil-Konkatedral ta' San Ġwan u lilkom ilkoll li qegħdin issegwu permezz tal-mezzi tal-komunikazzjoni soċjali, se jitresqu issa talbiet tal-ġemma li ser jinqraw minn Kit Samut, proneputi ta' Monsignor Viktor Grek, Fiona Camilleri mill-parroċċa tal-Ibraġġ u Anejs Samut, residenta tal-Komunità Terapeutika ta' San Blas. L-aħweżis imdawlin musaħħin mill-kelma ta' Alla u bil-qawwa tal-Ispirtu tiegħu
Ew nitolbu lil missier bi Kristu Sidna ħalli jisma' dawn it-talbiet tagħna. Għall-Knisja kollha imxerda mad-dinja biex tkompli twassal dejjem kullimkien is-sejħa tiegħek biex nissieħbu miegħek fil-ħajja ta' issa u ninaqdu miegħek fil-ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Għall-ordnijiet kollha tal-Knisja biex b'fehma waħda u qalb waħda bejniethom ikomplu fid-dinja il-ħidma tal-Apostli avdata lilhom minn ibnek Ġesu. Sejjaħ żgħażagħ u tfal biex jimxu warajk u jaqduk fil-ħajja saċerdotali, reliġjuża u missjonarja. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Għall-mexxejja tal-ġnus biex bis-seta avdata lilhom u bl-imħabba li ġejja minnek jaħdmu dejjem għall-ġustizzja u sliem fost il-popli kollha. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Għall-morda u għal kull min għaddej minn żminijiet iebsa biex jaqdu id-tbatija tagħhom ma' dik ta' ibnek Ġesu għas-salvazzjoni tad-dinja. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Għall-familji kollha biex imħeġġin mill-kelma tiegħek u mqawwijin mill-imħabba tiegħek ikunu ambjent tajjeb u sod fejn it-tfal u żgħażagħ jikbru u jimmaturaw bħala ċittadini xierqa u nsara tajbin. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Għalina l-koll li nġbarna biex nitolbu għal qaddej tiegħek is-saċerdot Dum Viktor li inti sejjaħtlu minn din il-ħajja għal ħajja ta' dejjem biex bil-mod kif ngħixu fuq din l-art inħejju ruħna sewwa għal ħajja miegħek fl-eternità. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. U Alla li taraf l-ħsibijiet u x-xewqat kollha tal-bnedmin ilqa' dawn it-talbiet tagħna u kull xewqa tajba li tnissel ġewwa fina u saħħaħna biex nagħmlu biss u dejjem dak li tixtieq minna inti bi Kristu Sidna. Se jitresqu lejn l-artal issa l-offerti waqt li fl-isfond qegħdin nisimgħu lil kor Jubilate Deo ikkanta l-innu mulej li jknollu l-qlub fil-parti tas-solista Daniela Ellule. Dan l-innu jintroduċina mal-liturġija tal-Ewkaristija waqt li se jiġu ppreżentati l-offerti lil Monsinjur Arċisqof. L-offerti tal-ħobs u l-inbit li se jinbidlu fil-ġisem u d-dem ta' Kristu. L-offerti qegħdin jittellgħu minn 4 qraba ta' Monsinjur Viktor Grek. Żewġ neputijiet, Charles Sammut u Martes Xwiereb, u mbagħad propju issa l-iżgħar fil-familja, Mikiel Xwiereb u Alexander Kaptur. Il-ferħin
nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. U Alla li tista' kollox il-qaddej tiegħek is-saċerdot Dun Viktor din id-dinja kien amministratur fidil tal-misteri qaddisa li qegħdin niċċelebraw. Bis-saħħa tagħhom għamel jissa jarhom fid-dawl tal-verità tagħhom bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżuħaj il-mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem ukoll imkien irrodulek ħajr. Biex feġġet għalina t-tama tal-qawmien għallena. Ek li aħna għat li mniktin, għax nafu li għanna mmutu, nitfarġu bil-weda ta' ħajjoħra li qatt ma tintem. Għax għal dawk li jemnu fik mulej l-ħajja ma tintemx imma timbidel. U mal-mewt tal-ġisem fuq din l-art, titħejja lina mara għal dejjem fis-sema. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli, mat-troni u mad-dominazzjonijiet, maqtajja kollha tal-eżerċiti tas-sema, intennu l-innu ta' glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda. Sanctus, Sanctus. Qaddis tassew int mulej, inti lajn ta' kull dusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħi bati ħal-ħobs ratti l-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara l-ikla ħal-kalċi reġerat il-ħajr tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rodulek ħajra xogħbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U biċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu.
Niftakar mulejk fil-Knisja tiegħek imxerta mad-dinja kollha. Wejtaħħa f'imħabba flimkien mal-Papa Francisku, ma' Charles, ma' Jisor Joseph, Isik kolli u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddej tiegħek is-saċerdot Dum Viktor li jogħġbok issejjaħlu għal għandek minn din id-dinja. Għamellek kifu bil-mamudija mitfibnek u bħal ibnek, hekk ukoll fibnek u bħal ibnek jirxox tal-ħajja. Ftakar ukoll fħutna li raqtu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazza u Alla Marija, mal-Arus taħa San Giuseppe, mal-Apostoli u mal-Qaddisin kollha li għexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għameli magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għat jaslimu l-għaqda li jint trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu il-paċi lil xulxin. Danu l-ħaruf talla, danu li neħid nubiet tad-dinja, ħenin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun ifejqa. Għal waqt it-tqarbin tal-ġemgħa preżenti fil-Konkatedral ta' San Ġwan, għal ċelebrazzjoni ta' din il-qudiesa preżenti katavere għal ruħ Monsignor Viktor Grek, jitkanta wieħed mill-aktar innijiet ewkaristiċi popolari, Panis Angelicus, tal-kompożitur Franċiż tas-seklu 19, César Franck. F'dan il-moment ser nerġgħu nisimgħu mill-ġdid
il-vuċi tat-tenur Joseph Kalleja. Dan huwa funeral kattoliku u għalhekk l-istedina issa għal dawk li jemnu u xtaqu li jkunu preżenti għal din iċ-ċelebrazzjoni. Iżda minħabba raġuni jew oħra ma kienx possibbli għalihom biex minn fejn qegħdin isegwu din it-trasmissjoni diretta permezz tat-televiżjoni, ir-radju jew l-internet jgħidu t-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Amen.
wieħed jifhem illi it-tqarbin jieħu aktar ħin mis-soltu għal fatt illi il-preżenza tan-nies fil-konkatedral hija kbira ħafna, nies minn kull oqsma tal-ħajja, illi minkejja l-ġurnata tal-lum karatterizzata mix-xita u r-rieħ u forsi xi ftit ukoll tal-kesħa, darilhom li għandhom ikunu preżenti hawnhekk għal din il-quddiesa preżente Katavere biex isellmu il-memorja ta' Monsinjur Viktor Grek. Kemm kien qawwi il-kliem tal-Arċisqof fl-omelija illi ddeskriva lil Monsinjur Grek bi 3 frażijiet: assis għal dejjem, għaddej tal-poplu u profeta. Profeta fis-sens li kellu l-kuraġġ jindika l-pjagi tal-pajjiż u jirsisti biex ifejjaqhom. Il-vizzju u d-dipendenza tad-droga, l-użura, il-faqar, l-inġustizzji soċjali. Fisem Dun Viktor, l-Arċisqof Charles Scicluna kellu dan l-appell lil dawk li għamlu l-flus minn fuq id-droga, il-prostituzzjoni u l-użura. Għalilhom li dawn huma flus misħutin. Iqfu. Umbagħad lil min qiegħed jagħmel ħsara liż-żgħażagħ tagħna, l-Arċisqof appellalu biex ibiddel ħajtu. L-Arċisqof xebbaħ l-irwol ta' Dun Viktor Grek, dak il-karattru kajman, dak il-kliem meqjus, ma dak il-kirurgu illi jidentifika l-problema u jaraf kif għandu ifejjaq lill-pazjent avdat lilu. Noqorbu lejn it-tmiem tal-aħħar tislima lil Monsinjur Viktor Grek. Minn hawn ftit tal-mumenti oħra, l-Arċisqof jgħid it-talba ta' wara tqarbin u mbagħad imexxi mument qasir ta' talb fejn iroxx fuq it-tebut l-ilma imbierek u jinċensah. Nitolbu. U Alla issa li tqarbilna bis-sagramenti tas-salvazzjoni tagħna, nitolbuk tħenna l-qaddej tiegħek Dun Viktor. Ilqgħu fis-sema biex jara fil-verità sħiħa tal-misteri tiegħek li inta fdajtlu biex jamministra fuq din l-art bi Kristu Sidna. Amen. U tieżis tansara li aħna namlu dmirna lejn dan ħuna Dun Viktor li ħallina. U dimalla kulħadd jgħix. Nitolbuh mela bil-qalb biex lil dan il-ġisem dajjef ta' ħuna li aħna sejrin irrodduh lill-art jerġa' jqajmu qawwi u sħiħ fost il-qaddisin tas-sema u jdaħħal ir-ruħu fil-għena tal-maħturin tiegħu. Ħajħenna għalih f'jum il-ħaq, jifdih mill-jasar tal-mewt u jaħfirlu ħtijietu kollha.
jerġa' issa jitħabbeb mal-missier u jerfa' fuq spallejh ir-raj it-tajjeb. Ħajnaqat mal-erwieħ qaddisa li qegħdin madwar is-Sultan ta' dejjem biex jistħoqlu sehem mal-qaddisin u jitenna fil-ferħ ta' dejjem. Qaddisin ta' Alla, ejnuh, anġli tal-mulej ejjew il-qoħ, ħudu magħkom li ruħu, wasluha quddiem Alla l-għoli. Ħajilqa' Kristu li sejjaħlek għal warajh. Ħajqeduk l-anġli fi ħdan Abram. Ħudu magħkom li ruħu, wasluha quddiem Alla l-għoli. Għatija mulej il-mistrieħ ta' dejjem u d-dawl ta' dejjem jiddi lilu, wasluha quddiem Alla l-għoli. Monsignor Arċisqof irox lil Manbierek fuq it-tabut. U wara jinċensaħ. Apostoliku għal Malta, l-isqof Savio Hontajfaj, segwit mill-isqof awżiljarju Monsignor Joseph Gallia Kormi. U anka l-isqof emeritu Katedrana Durres fl-Albanija Monsignor George Frendo biex l-erba' isqfijiet li ħadu sehem f'din iċ-ċelebrazzjoni raxxew lil Manbierek fuq it-tabut ta' Monsignor Victor Grek. L-istedina issa miċ-ċerimonier Monsignor Michael Buġija lil Arċisqof biex jinċensa tabut f'wieħed mill-aħħar qatti f'dan ir-rit tal-funeral kattoliku għal dan is-saċerdot benefattur tas-soċjetà Maltija Malti ta' veru li ħadem tassew biex poġġa fil-prattika l-kliem tal-poeta nazzjonali Dunkarn Bsajla fl-innu Malti is-sejħa l-għaqda u s-sliem fostna. Missier l-aktar ħanin rikmandawlek ir-ruħ ta' Huna Dun Viktor. Aħna għandna tama qawwija li hu bħal dawk kollha li jmutu fil-għaqda ma' Kristu għad jerġa' jqum għal ħajja miegħu fl-aħħar jum. Aħna nrodulek ħajr għal ġid kollu li int fawwart fuq dan il-qaddej tiegħek matul ħajtu bħala sinjal għalina tat-tiba tiegħek u tax-xirka ħinja tal-qaddisin fi Kristu. Għalhekk mulej fil-ħina tiegħek ħati witen għat-talb tagħna. Iftaħ bwieb is-sema għal qaddej tiegħek. Għamel li aħna wkoll li għadna hawn infarġu lil xulxin bi kliem ta' fidi
sa mal-kol flimkien niltaqgħu ma' Kristu. U hekk inkunu għal dejjem miegħek u madanħuna bi Kristu sidna. Ħajwasluk l-anġli fis-sema, ħajlqgħuk hemmhekk il-martri u jdaħluk fil-belt qaddisa ta' Ġerusalemm. Tilqek il-qtajja tal-anġli, ħajkollok il-mistrieħ ta' dejjem mal-Lażru li kien fqir, għax il-mulej jgħid, jienu l-qawmin u l-ħajja, kull min jemmen fija u koll jekk imut ikollu l-ħajja u kull min jgħix u jemmen fija dan ma jmut qatt. Nixtieq nirringrazzja lill-Gvern ta' Malta, lill-Istat li joġbu ddeċida jonora il-memorja ta' Dun Viktor li ħidma tiegħu. Nirringrazzja lilek, Aziz President ta' Malta, lilek Prim Ministru, l-Speaker, il-Prim Mħallef, il-Kap tal-Oppożizzjoni, lilek President tal-Parlament Ewropew, tant personalitajiet distinti, ma fuq kollox dilkom ħbieb ta' Dun Viktor li ħabkom u ħabbejtuh. L-aħħar kliem tiegħu f'daw l-aħħar ġranet kienu dejjem fuq l-imħabba. Il-kelma ta' fuq fommu għal kull wieħed u waħda minna kienet inħobbok. Illum fisimkom lil Dun Viktor ngħidlu inħobbok. Grazzi Dun Viktor. L-applaus tan-nies fil-Konkatedral ta' San Ġwan. Għal dak li għadu kemm qal Monsignor Ċisqof huwa xhieda tal-imħabba ta' poplu sħiħ lejn Monsignor Viktor Grek. Bit-talba u t-tislima tal-aħħar minn Monsignor Ċisqof u bl-innu Marjan lil Marija Reġina tiġi fit-tmiema ċelebrazzjoni ta' din il-qudiesa tal-funeral ta' Monsignor Viktor Grek. Minn hawn u ftit tal-momenti oħra, mill-Konkatedral ta' San Ġwan it-tabut bil-fdalijiet ta' Monsignor Viktor Grek se jerġa' jintrefa' fuq l-ispalla minn residenti taċ-ċentru tal-Komunità Terapewtika ta' San Blas jew nies li kienu klijenti tal-Caritas li ser jimxu tul il-korsija għal barra fejn it-tabut jitabba fil-ħers. Se jakkumpanja t-tabut għad-difna il-kappellan tal-parroċċa tal-Ibraċċ fejn Monsignor Grek kien jgħix, kien parroċċan, iżda mhux biss kien jagħti wkoll servizz pastorali f'din il-parroċċa. U għalhekk ser ikun il-kappellan Dun Brian Ġananze illi ser jakkumpanja t-tabut għad-difna fiċ-ċimiterju tal-Addolorata. Dak li għadna kemm segwejna issa, dan il-ġest sinifikanti ħafna, il-bewsa tar-raj spiritwali tad-djoċesi li qed isellem għall-aħħar darba u juri apprezzament għal dak kollu li wettaq wieħed minn ħutu fis-saċerdozju għal ġid tas-soċjetà u tal-Knisja f'Malta. Dun Viktor,
saċerdot li għamel isem tajjeb ħafna lis-saċerdozju li bħal ħafna oħrajn ta' ħajtu mal-Knisja f'Malta u għal-Maltin. Insara u mumiex. Wettaq fil-prattika il-programm politiku li Ġesu stess ippreżenta lin-Nisrani permezz tal-opri tal-ħniena. Itma lil min huwa bil-ġuħ. Isqi lil min huwa bil-għaġġ. Libbes lil min huwa għarwien. Ilqa lil min huwa bla dar. Żur il-mwerda. Żur lil-ħabsin u itfen lil-mejtin. Magħhom inżidu l-opri li jmissu lir-ruħ. Għati parir tajjeb lil-ħosbien. Għallem lil min ma jafx. Widdeb lil-midinbin. Farraġ lil-mniktin. Aħfer l-ħtijiet. Stabar min idejqek. U itlob lill-Alla għal-ħajjin u għal-mejtin. Il-miġema fil-konkatedral ta' San Ġwan ma taqafx turi sens ta' apprezzament u gratitudni lejn Monsignor Grech. Fil-ktejjeb li tqassam hawnhekk b'tifkira pubblikat mill-Uffiċċju tal-Prim Ministru biex il-miġema segwi wkoll il-quddiesa, permettuli minnu nislet ftit ħsibijiet. Naqralkom uħud minn ġabra ta' kummenti li jinsabu fl-aħħar ta' dan il-ktejjeb. Kummenti ta' residenti u ex-klijenti ta' Caritas li kellhom kuntatt dirett ma' Monsignor Grech. Kummenti li nġabru jumejn ilu meta tħabbret il-mewt tiegħu. Minn dawk li gawdew direttament mill-viżjoni ta' Dun Viktor meta 40 sena ilu waqqaf il-Caritas Malta. Dawn huma uħud minnhom. Illum il-mulejla għandu lil Dun Viktor u min jaf ċelebrazzjoni kbira qed jagħmillu ta' dak kollu li għamel ma' persuni bħalna. Ibni, tibżax li dnibt għax il-mulej żgur li ser jaħfirlek kollox. Kemm jingrat li kelli x-xorti niltaqa' miegħu u laqalli dan il-kliem. U lillum qiegħed ingawdi l-ħajja bis-saħħa tiegħu. Jien għamilt 3 xhur u 7 ġimgħat l-ITU. Kont kważi mejjed. Bis-saħħa tiegħu naf li għadni ħaj għax kieku ilni mejjed. Kompli xerret l-imħabba. Dejjem hekk kien jgħid li t-tieni missier tiegħi li tant iġġielet għalija anke meta ġġudikani kulħadd. Dawn huma kummenti minn residenti u ex-klijenti li kellhom kuntatt dirett ma' Monsignor Victor Grech. Oħrajn qalu hekk. L-aħħar li kellimtu għatlu li hija se jagħlaq 4 snin mejjed f'Marzu. Għalli jien dal-waqt immur ta' u se nkun nista' nsellilek għal-ħuk. Din veru baqgħet miegħi. Tinsiex kemm Alla jħobbok. Din baqgħet dejjem f'qalbi u meta nħossni waħdi niftakar f'dak il qalli. Taqta' qalbek qatt, jien inħobbok ħafna. Dal-kliem tiegħu ma ninsih qatt. Meta fl-2019 iltqajt miegħu, esprimejt il-biża' tiegħi li kont dieħla l-programm. Inħossni akbar mill-oħrajn fl-età. Għalli ftakar dejjem li l-imħabba tiegħi
dejjem ser tkun hemm għalik. U ma ħarist lura qatt. Grazzi, Don Viktor. Wasalt hawn bis-saħħa tiegħu tal-Caritas. Kuraġġ qalli. Qalli wkoll inħobbok ħafna. Kliem, kummenti mingħand residenti u ex-klijenti ta' Caritas li kellhom kuntatt dirett ma' Monsignor Viktor Grek. Tebut jiddaħħal fil-ħers biex minn hawn ftit tal-mumenti oħra jaqbad triqtu il-barra minn triq ir-Repubblika ċ-ċimiterju tal-Addolorata. Ix-xita issa niżla sew, fl-isfond niepen idoqqu noti kibja mill-kampnar tal-Konkatedral. Kif issa qegħdin noqorbu verament lejn tmiem din x-xandira diretta tal-lum is-Sibt 8 ta' Frar, jum tal-Luttu għal-mewt tal-fundatur tal-Caritas, Monsignor Viktor Grek. Il-bnadar fuq bini pubbliku qed jittajru mezzasta. Il-funeral organizzat mill-Istat issa jissokta fil-privat għad-difna fiċ-ċimiterju tal-Addolorata. Mill-Konkatedral ta' San Ġwan tratt il-ħajr lill-kru tal-PBS u lil kull min ikkollabora biex l-Istazzjon Nazzjonali seta' jwassal xandira diretta tal-funeral organizzat mill-Istat għal Monsignor Viktor Grek. Grazzi wkoll lilkom illi segwejtu permezz ta' Television Malta, Radio Malta jew permezz ta' tvmnews.mt. Fl-eluq se nħallikom bit-tlet kwotazzjonijiet li ħarġu minn fomm jew mill-pinna ta' Monsignor Grek innifsu u li fil-fema tiegħi fihom ħafna x'nirriflettu dwarhom. Fl-2014, meta irtira mit-tmexxija tal-Caritas, f'intervista ma' Television Malta għamel dan l-appell. Nibżgħu għas-sabiħ li għandna. Dan huwa pajjiż li Alla birek b'ħafna ġid. L-akbar ġid huwa t-talent Malti u rridu nibżgħu għalih u rridu naħdmu flimkien bħala tim. Floti tal-Premju Anzjanità Attiva fl-2021 kien qal il-ħajja ma rridux inqisuha mill-lat ta' żmien li ngħixu imma mill-ħajja li npoġġu fiż-żmien. U jien impoġġi ħafna ħajja fiż-żmien. U fl-introduzzjoni għal ktieb dwar Charles Micheli, pilastru ieħor tal-Caritas u tal-ħidma fost il-foqra u l-vulnerabbli, Monsignor Viktor Grek kiteb hekk: Imbierek min jiġi fid-dinja u jħalli xi ħaġa sabiħa warajh. Imbierek min jiġi fid-dinja u jħalli xi ħaġa sabiħa warajh. Kollox lest biex il-korteo jħalli misraħ San Ġwan. Korteo funebri li jinkludi fuq qudiemnet il-ħers bit-tabut ta' Monsignor Grek, segwita minn vetturi bil-familjari tiegħu u qed jakkumpanja din il-parti sad-difna il-kappillan tal-parroċċa tal-Ibraċċ Dun Brian Ġalanze. Minn issa l-qudiem il-funerell ikompli format strettament privat. Issa striħ fis-sliem Monsignor Viktor Grek. Grazzi u gawdi l-premju li tant ħdimt għalih.
B'dawn il-filmati Mario Mikallef iselmilkom.